Take Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Rum minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customized Nation, OK Home, VCT, CMYK. Kemm jien kuntent għallum, għax għandi l-dizzajra. Isma' għaddin live ta' Aiden, tkellimni, għax ma ħadniex video tagħhom fuq TikTok. Issa naħdu wara. Issa naħdu wara, ta' parsi wasaltu. Min ra l-video, mor wara il-video fuq TikTok, dak ir-reċtat. Mux vera waslu, ħanamlu wara l-program. Eżatt, xin nkunu ħara. Ġara, xin nkunu zibel. Xin nkunu ħara namlu. Ismaw heads up, jien ordnajt li kell, u ma li jasal ħaniklu waqt il-show. Għamil, trit, mux inti taf. Tittiko xħatu short night. Poke bowl. Poke bowl, ġbijek. Poke, dak sajdu, poke jew poke? Poke bowl. Poke bowl jew? Unti stajlu poke bowl, stajlu. Isma, guys. Għax inti ma tajx Pokemon. Għan introduċi l-signorina. Anzi, Matthew, introduċina inti. Introduċina s-signorina. Min il-signorina? Hello, signorina. Xisima? Jisima Kelly Spiteri, edha grade 5. Sama Kelly Spiteri, tawara l-Immakulata l-Konċizzjoni li edha mija jissa, ġiviri jek il-bambini rrit. Edha mija kibet toħroċ mija. Mal-papa. Il-girlfriend. Kuraġuża. Ejwa, mal-papa li jmiss jafilaħ u għaw. Beata. Ejwa. Tawara San George. Tawara San George? Kemm jirkom? Issa, trijet. Sente u nofs, kważi 3. Tajjeb, guys, well done. I love Kelly. Jimma nafx kif is-sopportejt. Isma, I love Kelly, nixtieq ngħidha pubblikament, jiena fan kbira ta' Kelly, u għattromir tinġiba fuq xox vera tifla tal-ostra. U għalek li ta' pala l-guest tiegħi. Imma qabel nibdew nixtieq ngħid ċaġa fuq il-guest tiegħek. Il-guest tiegħi huwa. Jiena nixtieq ngħid xi ħaġa. Ma kif inbisset titkellem? Kif inbisset titkellem? Ok, għajt li ti. Min rolling. Vera. Għajt li ti. Tħossa vera. Tideru. Ibis tittider. Ma missijajtek xaġi ma l-oħra. Isma. Ram Barcelo Imperial. Minant il-ħansa, thank you very much, ħansa for this incredible. Anzi, ħanajda bil-Malti, għaxin kella jgħabdu miħaj. Grazzi ħansa ta' dan il-ram verament speċali u verament tajjeb. Carlos, għandek xi ħaġa interessanti xtajt fuq Matthew, għax fil-kas nixtieq ngħid ħaġa jiena. Thank you. Le, jiena fil-bidu, Kev. Fil-bidu, ismani, mel, tisma, ma xatlek, ma xsibx. Le, din naħsebat li naf biġeja. Ej, ħanara. Ej, da inti ħanara mba tista. Fl-ewwel sentej li konna fil-Matthew, konna naħseb il-Matthew gay. Għattilek di jew le? Għattili milux di. Ħanajlek għalix. One, għax kien vera setjat, konna raħna għas-setjat, u kien kellu ħafna. Għax ta' kizmin kradu fil-model. Għana ma tal-għajna miegħu kradu model. Għedin vera stereotypical, Għaxi peress li dejjem għamli ta' marġi l-intallati. Xirrat nis-setjat li għalet da gay. Senna. Sorry, dawk ta' la violent u għega. Imma vera li l-irġil gay u ma' aktar tipo stylish u ma' aktar notfa. Mux kolla. Notfa. Notfa ġifiri lajbra. Laqbel ju ma' stylish u għandhom apprezzamenta. Lajbra iktar iżommuha process. So dik waħda, mbagħad it-tieni ħaġa qatt ma jkun iżomm tfajla. Konna jiddat joħġ ma tfajliet biex aħna najdu. Għax dak li fittex ħaġa speċjali ju. Umbat tfaċċat Kelly. Umbat tfaċċat Kelly. Bħal kull ġufni jieħol li jkun single joħroġ man jisal. Moħħe Abigail dak huwa gay. Lex, ma kontx issaddat. Ma tux jasal. Guys, Abigail, kull boyfriend li kella f'xi punti u jor ħasbitu gay. U ġelitu jiffaċċa l-possibilità li huwa gay. Umbat kellu jmur jagħmel riċerki twal. Ma niftux kodba xat li int biex jeħseb li int gay. Iġġennix niftaħ kodba. Jekk nilħu il-500 view, jiena ngħidilkom x'attilla jiena u waqt l-imqazzjoni għattila ġdik liktar ħaġa importanti biex ġalita taħseb li jiena gay. Fil-break, isma' Kelly għajdik kif il-tqajtu naqqa nisma' għal-ħnek. Kif intqajna jienu Matthew? Fuq Facebook intqajna. Fuq Facebook? Min batin min? Jien batlu. Jien batlu! Għajt għalih! Għajdlek għala. Xtajdlek. Kien kont nitfa' l-stories, dejjem jagħmel il-likes, u mbagħad il-likes ġew. Jagħmel għad minn dawkin. U qatt ma batlu, b'darba skirt. Minn il-COVID, ma kenniex nagħmlu. Kont bored. Kont ma sħabi għattilhom da dejjem jagħmel il-loop.
Ma bat, la t-lu ħani bat. Dawk in-nizdem l-lupu ma jemlu ġej. Għax, veġeta. Ma naf. Batli, u batlu jien insomma, batlu għek minn daw il-pupi Halloween, ħirax minn dokaċ sejr, hello! U snaqbajna li batu minn dak izmillaw. Kienet, ejju. Sistema tajba għed taħdem ħafna. Le, mux. Meta rajt il-pupu tila xeħsib? Meta, għaw xiezzab ġara. Kienet il-estant kal-maħazin. Nistaw. Kienet l-reaction ti għaj. Imma kienet toġboki? Kienet toġobni, ma konċert ċiġi. Ma konċert 100%. Dak ismin. Ma konċertu. Kien jgħot jifresh il-xibka, fimti jgħot jibbat il-likes u l-dan. Eżatt. Umbat il-zonja. Għawdi l-ħagġa għoddejjani fl-irġilmen. Ija, ma konċertu. Tibat xie 20 qalb il-xie 20 fajla. Le, ma konċ le 20 le. Ma naħseb 10 kien ikun hemm. Eżatt, Ija, ma nistax fi ħażin. 18, 19, ma mux 20. Mux 20. Jgħam ġili kien hemm 20. Kont waħda minn 20 mela. Imma l-puntu li inti erbaħt. Eżatt, da bħal X Factor u l-ewwel kienu ħafna auditions. Eżatt, dejjem tispeċjalizzaw. Għawet tkun sessist, O xe, sessist daqshekk ma nisa mhux hekk jagħmlu. Kont tagħmelek? Għadna meqlub fuq il-stories, irġi laqat ma nkellem le. Le, ma kelli le. Imma ħafna li sa. Għassi, ma namel. Ma nkellem le. Eżatt, irġi li ma nafx, mux sa namel meqlub, ma tarax. Ma eżatt, għax il-raġel qed jagħmilha l-ewwel pass. Nkella kif ħanamlu? Kieku dejjem in-nisa għalihom u l-irġiel għalihom. Ara dik jien ġiri għamiltu l-ewwel pass. Eżatt. Ġiri għamiltu l-ewwel pass. Imma Ħanxiex passifer pereżempju tmur taqsam 4 pajjiżi? Le, ġiri għamiltu l-ewwel pass u ġiri kien pass aggressiv. Mux aggressiv, assertiv, tipo ma nistix namlu. Per eżempju kif kellek il-lassowek John of Disco għaddabtu l-mon uġbit. Tipo nkun diretta. Ġiri, iva dirett. Imma mbat kont fuq dan, ma nax tafu, Bumble. Tafu Bumble. Bumble minu, Bumble B. Tinder, ma Bumble. Għatma smajtu Bumble. So basically, daw tal-etta tijak, daw? Le, bizzar u kol, da bħal Tinder. Imma differenza li l-mara titkellem l-ewwel, ġbek ma tkellmekx il-mara. M'għandek ċans. Inti ma sax kellema. Fimt? Ok, imma laqas tajb tkun ta' fejja tu. Ma ġbitnix, Għalfej. Għax ħafna xogħol għal-mara. Titkellem moment bil-fors, ma titkellem ma tibqa' tkellem. ħafna xogħol għax tibat. Tnejlin. Naf hello, jek, mhux ħafna xogħol. Imma mbagħad jekk tibgħat hello. Imma tinsix guys, Abigail, ta' ġenerazzjonijiet ħafna qabel tagħkom, ġifieri. U xogħol li Abigail kun ġabtjana xi tagħmel mill-ewwel. Santi inti ħad busnija u mbagħad ħad ħodni niekol u għamilnu xedjul. Abigail, ma tidderġi, Abigail qatt ma ħassita at home Malta. Daqs kemm ħassita at home meta kienu tiffilmjaw Jurassic World. Ħassita ġiet lura fi żmien tagħha, Abigail. Inti titħaqlu. Qassam il-karti. Tannek. Isma' waqt li qassam il-karti nixtieq ngħidilkom announcement kbir li fit-20 September sewwa lejlit festa pubblika tajjeb se jkollna premier ta' film li vera l-qalbi vera proud jismu. ċivi vera l-qalbek, vera l-qalbna. Għal-qalbna, vera proud jismu Castillo. Starring Mark Doneo, Simon Spiteri u Annalise Mifsut li bħalissa qed taqta l-podcast għax Annalise barra li tkanta iddoq il-pjano, tirrexta u kol tidderiġi l-podcast. ċabċipa l-Annalise. Annalise, you are disgusting, sabiħa. Nispera aqta fuqi sabiħa, you're disgusting. Ibqa fuqi, you're disgusting. Shame on you, Annalise. Proset. U jistaf tamel is-sajjar. Kollox taf tagħmel. Arts and crafts. Fil-Halloween tagħmellek il-pumpkin, come on. Disgusting. Ma daw il-kart tiegħek sabiħa. Thank you. All right? Sigla. Mela, waqt is-sigla ġidiker. Eżatt, u Abigail Mallija verament mod posh għattikol. Nitkellem bliker bħal. Il-problema ħanibda jien, ħanaqbad nagħmel għal-mistoqsija, ħansaqsi il-Matthew. Id-domanda jien. Għajt li rridu sponsor tal-ikel bil-ħaq. Di sponsors tal-ikel. Jekk tridu tuna sponsor tal-ikel,
Ovvjament bil-laser ġivini. Mux hekk, ovvjament, aħna tiffiċu sponsors bħalissa biex ovvjament dan il-proġett ikompli, għax importanti, għalek interessakom t-sponsorjawna. Li kell, kemm iċċemplu li. Kim iktar sexy, please. Bħal tal-dak xie ta' kjama. ċemplu li, guys. And girls. Ta' kjama. Mux taf. Kjama mi. Kjama mi. Tal-144. 144. Matthew lest. Ejja, les. Għat kellek jew użajt sex toy. Għat kelli jew użajt sex toy. Sex toy. Fħajta kollha. Taf x'nu sex toy? Ejja, nafx. Anything, ġifri anything li użajt addizzjonali ma' sess. Għat kellek. Tinċans, ħanaħseb. Ġiri għanna sex toy għarawek, Le, ma mux bil-fors maħħa. Ejja, ma tinsaqsi, ħanara. Jiena personalment għandi sex toys. Inti ma naħsibx li għandek. Le, Ma għat mużajtom miegħu. Tikdibx. Tikdibx ġifiri. Ejna, Naħseb darba. Sorry, suppost tiftakar, Iva, naħseb darba użajni. Mux tiftakar, trid. Rajtni kif dawarta mistaqsija? Iva, darba użajni. Embet mela Iva. Kelli. Insa, qalbi. Nsejtu, naskem ninsaffarijiet jena, nsejtu. Nesaw, miskin. Nisisħi għalfej. Suppost kull moment li tqatta ma tfajla jgħatem fil-memorja. Kull moment, vera, kull moment. Imlaħalek. Kull moment, taħseb inti, kull moment. Dal-moment ju, zajt sex toy. Right, ok. Partikolari l-bicċa. Iva, ma kien Ġifri sejtu. inti toġbok il-ħagġa, taħseb. Laqasija, fox nesa, ovvjament. Naf, eżatt. Ma naħseb li toġbu Mux daqstan tale, mux xie Għax fen. tħossok neħilek mill-maskulinità. Naħseb ta' Iva, mux fen kbir jen, għalfej. Emerġi li ħossu tipo għalix għandek bżon Għalfej għandi bżon il-sex toy. Għalix. Skont mek il-maratu pjaċiru, u kol. Għalfej mbat għandi, tifem, non os mill-li, forsi zit iktar mal-pjaċir. Taf kif? Tiddeja jew la xissa kontradizzjoni. Le, mux niddeja. Jien niddeja jien, imma jekk il-tfajla tijaj Tuħu gost. Għalfej għandi, fimt ma. U inti trid fl-aħħar minn ħadak li. Mhix persona egoista. Inti trid li l-partner tiegħek tkun kuntenta u. Eżattu. Nistgħu ngħid xi ħaġa fuq di. Nitlu bitnej. M'għandniex dubi Nixtieq xi ħaġa fuq di. Nixtieq Għajdilna ngħid fuq li di. kultant xi ħaġa ddeqlem fl-irġiel. Li iktar ikollhom li jitlu għal-ħal, għall-lat. Iktar moħħom biex jagħtu pjaċir li bħala mara milli biex jieħdu pjaċir huma. U dik id-dejjaqni li jiena rrid li we're both in there biex it-tnejn ħindu pjaċir mhux moħħok li go tiegħek biex tissodisfani. Iva, x'imbagħad tiġi. Ħafna rġiel biex iħossu jien laqwa li kellek. Tipo dik id-dejjaqni tipo tħassu bija shared experience mhux jiena rrid nurik li l-laqwa. Eżatt, x'inhi kemm int raġel speċi. Ma rajx laqwa li kellek, just ngħid ħadd pjaċir. Eżatt. Tipo għalik iktar importanti li tuħu pjaċir il-mara jew li tuħu pjaċir inti jew li tuħdu pjaċir tnejn. It-tnej, imma mbagħad naħseb fl-aħħar mill-aħħar. Tipprefer tuħu pjaċir il-mara. Iva, imma tal-irġiel, Ma mhux fek biss, Ma xi ħaġa tal-irġiel naħseb jiena mara iktar diffiċli biex tuħu pjaċir mir-raġel. So ir-raġel f'moħħu jgħid tajt għamilt li kelli nagħmel. Nkunu nafu jekk pjaċir. Eżatt, huma le. Għas-idea. Ġieli fejk jgħid. Iva. Okay. Mhux miegħi, Mhux miegħi. Mhux se nkun kattiva u nsaqsijak qatt fi fejk jgħid miegħek. Mela tista' saqsi ebda sej. Għax ovvja ħad tikdebu. Jala ħad tikdeb. Mela ħna ndow ta' domestic violence jew x'affarijiet da. Mur id-dawr nsawwata. Ara ma terġax tajda dik. Ma terġax noħorġok. Daqsek. Bella ram. Hekk jibda x-xogħol. Inti, Carlos, inti. Jini misni, mela ħammorru mod bil-maqlub illum, mela. Dem, inti t-tieni, xil-zoppetta. Il-Kelly ħanajt. Tortijak metti għax ġawżajt għadik il-Kelly. Kelly, jien, tortijak, mux għax moħħok fieħ ġifieri, jien ħanel, għax jgħet il-bot tijak, il-bot ħafna. Mela, Kelly, tridu toj ta' Kelly. Etnik da minn sini. Dan il-podcast naħseb mistoqsija waħda ħanamlu. Għax Matthew, ma tafux jek tafux, Matthew ma jafx jaqaf jitkellem. Ma tafu li klim fħalli. Għandek raġun. Analis, mux għet nistema meċla, Għana li edha ħara analis. ħadet naqmin da. ħara edha. Waqt il-sigla, għamilina minn da. Ejja, kar. Zom.
Tibżat ix-xieħ Kelly? Nibżan ix-xieħ, iva. ħafna nibżan ix-xieħ. Għaxi, ħanajdlek għal xiex, għandi n-nanetti għaj xjaħu, veret naraħħom marru ħafna l-ura, u najt, din istankun jien tal-eta taħħom, taf kif? Xi bezzak? Kif jiġu, tiġi bla saħħa, ma tistax tagħmel affarijiet li s-soltu kont tagħmel easily, bħal tnaddaf, is-suq, affarijiet basics li nagħmlu ta' kuljum. U la tasal ċertu età ġieli. Ma kieku tixtieq tixjieħ jew tixtieq tmut qabel ma tixjieħ? Eżatt, dik il-mistoqsija. Kieku nixtieq immut qabel ma niġi f'punt fej irrid niddependi ħafna minn nies. Jien fl-opinjoni tiegħi sabiħ tal-li tgħix ħajtek u tgawdi l-familja tiegħek kemm tistimma li tiġi f'punt fej tiddependi ħafna fuq in-nies biex inti tgħix. Dik ma toġobnix. U Matthew xi ġifieri? Tippreferi li jiġi jiddependi minnek ma jibqa' ħaj? Jew li jmut qabel ma jiġi jiddependi minni? Le, nippreferi paħaju jiddependi minni. Dik li mħabba? No! Sekonda. Ħatiġu tamillek daħsilu. Aiden nizzila fil-diary 50 years from now ħansaqsu il-mistoqsija. Għax ma met jett nitkelmu, fuq met jett nitkelmu. Issa mbat naraw xieġri meta Matthew. Probabli mux Carlos għan tizzaqsi għal-mistoqsija. Probabilment Leo, il-discendenti ta' discendenti tijaj. Ma veru, mux veru. Giulia forsi. Tfal ta' Giulia. U koll, jistajku. Matthew, inti missek sabi. Ejja, inti missek Matthew. Jien il-mintik. Inti ħaris lew mill-karti għal istajku. Ibi għana stari d-nuqdu nistennew. Le, ma tażel wahda, u minti għazel wahda. Għazel wahda tajba, u għarna. Ok, mux kolla ħansaqsi. Ok. Vert nuħu pjaċir l-lum ma sħabi. Vera sabiħ dal-podcast nuħu għos ħafna. Plus li ebgħi t-tikol. U tomot, u t-meċla fil-mikrofon. Vela professional ebgħi. Isma, jiena. Dallu kem ġitni tajba, s-sansaqsija. Sansaqsija li. Nistan xaħġa best qasir mistoqsija. Nixtieq ngħid li dana li overachievement. Għax ma tabdejt minn dawk is-sentejt għaż-żibel fejn kon ikollha ħafna panic attacks u kon nibża nibla. Jur għamilt l-żbasti ċur. Nieħu smoothies biss. Għax kon nibża nibla. Kon tibża tibla? Li kell, kienet tibża tibla li. Nalla ma kont singil me. Inti titgħanna għalija ma Mal-ewwel. Għettajlu kon tibża L-izba li kelli kemm ħelwa. Li kell, għax tafu. Għax taf fejsejr, anka jeni għatleka sens ovvja. Jilla bis-sibta jena da profonda. Go for it. Profonda, edha. Em tkun normalment profonda lejjen. Ejja, Matthew. Ejja, nkomplu. Never spit, always swallow, għakken jallimni jinda. Mux jek nibqaw. So, da minu. Missieri. Ok. Għax importanti tispeċifika minnu da, għax da. Forsi, ma rixin ikxfu. Jara. Issa, għana benitna fuq podcast li, ma nafx taf. Ħajħroċ ta' king. Muxek, leo. Għatkellek dubji fuq s-sessualità tijak. Le, di dejjem mistaqsu għal Carlos. Ma mistaqsu xejn. Dattilet, stanna, Dattilet podcast. Dattilet podcast, mistaqsu għal Carlos. There must be something. Eżat, għalix dejjem tistaqsuha li. Għax kellimtu fuq għal-ewwel. Nimma kull darba li konna podcast titla dik il-mistoqsija, kulħadd tistaqsija għal Carlos. Isma, vera, tintella affari, Problema, Saqsija xattijor. Jinġatta risposta, ġifiru. Ija, naf, imma peress li ma kienx ċara. Għax darba meta t-testijatek Abigail fuq s-sessualità. Saqsija li l-ek nifsek, please. Li nifsan saqsija di. Lex lo baj, allora. Saqsija Lebi. Per eżempju. Lebi. Għax kelli ma toġ, dik nittina dubi fuq sessualità, tifa jena press persona aperta. Ma nitħaċ li jista' jkun ikolli attrazzjoni lej mara. Fimt? Qatt ma kelli full blown thing ma mara, imma ma neskludix. Relazzjoni le ma. Ma tafx, mux qatt ma ġatlek. Le, ma relazzjoni. Ma sibri tista' tkun taf jekk. Imma ma nafx is-sensazzjoni jkollok raġel id-dar sa ġobni wisq. Ma adventure jista' jkun ma mara. Adventure x'tip ta' adventure? Adventure, jkollok affair. Affair? Imma jtu kemm raġel ukoll jew? Le, ma sibx. Le, jmorru fil-ġungla flimkien jiġru wara jiena darba. Inti kelli. Sanajt. Saqs il-kelli. L-anakonda. Jiena naħseb qatt ma ħsibta le fil-verità. Għax jien nemmen li ma nafx kif taħdem il-ħaġa.
X'jabdu. Ma xina nemmen li biex tieħu. Mezzi, ma. Inti taf għax għandek is-sex toys. Għandi sex toys, even ma xorta sex toys li ġili użajt jinvolvu affarijiet li kollu raġel. Allura biex tieħu gost. Imma l-fejn uża dawk, ġifieri rid raġel biex nu pjaċir. Qed tifhimni imma jekk jaħdem. Imma mhux qed ngħidlek laqgħat ma rajt mara ngħid il-allu di kemm mara sex. Qatt ma kellek dik il-ġibda. Le qatt ma maret iktar minn hekk fil-verità. So le qatt ma ddubitajt is-sesswalità tiegħi. Inti missek. Inti qatt iddubitajta? Jiena, lili, le. Jien iddubitajtilek. Inti biss. Ma jien darba unox ma waħdek, li kienet, qabel kienet lejn l-ġil. Mbatt daret dan qarriħ u kienet lejn nisa. Lejn nisa wara li ħarġet miegħek jaqgħu. Mbatt Anzi ħanajlek. Kemm tkun orrajt. Żomm tiegħek tilli ċans. Għall-informazzjoni tiegħek wara l-mara ġiet miegħi. Ġifieri biex il-diskors ikun eżatt. Le mhux vera, kien hemm ħafna ġiel oħra qabel, ma xorta wara Eventualment waslet għalik. Jien biex wasli tajjeb jiena. Eventualment waslet għalik. Le, ma din storja ħelwa, ġifieri ħalsimgħu storja ħelwa. Dit fajla partikolari. Nofsi oħra nitkellem. Le. Dit fajla partikolari. Insomma, kienu kollu noqrajek taf kif taħwit. U darba minnhom. Darba mortanda fil-bidu. U rajt dal-inkwatru, ma kelli taf kifin, ma tantx nagħti każ tal-ħafna affarijiet, dettalji żgħar. U jkun hemm dal-inkwatru bdiet fajla li mixi. Sewwa. U jien qatt ma taj każ. Fimt? U bad darba jisna ħarisna għalih sew dal-inkwatru, taf kif? U għad maddi. Iżappi. Għan saqsi, għabdit naqqa kull dal-inkwatru ma. Fuq is-sodda ħdeja. Kważi kienet t-tamel maħna di ġieli. Fuq il-komodina. Konna kullu trisa, me. Għandi storja tajba. U darba saqsi, tisma, kurzita. Tix interessani, imma di, mini. Forsi xi kuġina speċjali, għadli dik l-ex-tijaj. Biex għadli l-ex-tijaj, għamilt zom. Għaxu ma d-zjagan kit inkwiedajt isma, di ma kienieċ raġel u ġit mara, t-edek daw, uħaris, ma tina għaċans, għax ma tistax tajda jek l-affari, l-ex-tijaj, fimt? Tini kontest. Dak għax inti maħaf malu. Tispiega, le, moħli ma l-xieġi firri, mela. Mek mara, għanda li trak fuq il-komodina u tajdlek di l-ex-tijaj, u kien titħassaqsi mis-saqsi. Kiku għaddejna mit-tri, u tajd li konna miexin u tintaqa maħħa, un batet nitke u tajd li di l-ex-tijaj. Xorta jkolli mistoqsijiet imma iktar hemm ċans nifhimha milli r-ritratt għadu fejn il-komodina, fim ċedna? Naf kif? Dik il-komodina. U somma, kolla tkellimna fuqha. U jien hemm ir-reaction tiegħi nħsat nar, mhux inħsat. Inħsat, ma għadha bdejt nħu biex stija. ċans inkollu tlieta, fjadi l-affari. Rajt il-potenzjal. Il-possibilitajiet, ekku. Mbagħad ovvjament dil-mara minn kienet itellem allura ġelek li terġa' teqleb lejn l-ġiel. U astaf, mhux ħanajd eżatt, x'maġin kun pastas. Għad li immissjajt sewwa. Okej, u darba minnhom nkunu mixjin, fimt, flimkien u nintaqgħu ma' din il-persuna. U di qiegħda ma' wieħed ukoll. Stra. Ma forsi kienu għaddejn minn periodu ta' esplorazzjoni. It's okay. Ma diċej imma eżempju il-problema kien eżempju daw xin intaqaw. Jien li jisnaqat naqalura. Ħassejt li kien. Da eżempju dalu li kella ma miskin, mux miskin, ma kien jisullu għaxxie għalija fajnejja. Hekk, jizomlu idej hekk, naf kif. Issa ħarġitu daw tal-kindergarten, ejja ħanu ħorġu dawra li mxu. U jgħaw ħassejt l-spark bejn. Lew, jina ħassejtek, u imma kif kelmu, mux di li konnox maħħajn l-oħra, għajnija jisom tipo ta' kif, u jina ħares lejt dan il-ġuvnot, bħal speċi di jedam jak tipo di-tit. Femċe tajt, kienet, mux ħadaħdem, dispeċini għal dak il-raġel. Fuq dik ma naqbilx jena, tifem xi ħaġa. Imma dik tista' tiġri ma' kulħadd. Le, tiġri ma' kulħadd, imma il-fatt li kont naf jisni jien. Tifem, ħassejt niskomdu li għedinek dejxu xi tipo, toħaj intredaw jew. Għamurru fl-imkien il-lejla kollha. Għani xalli kamera. Ti importa ma tiġix imma boj.
Tistaw tuqgħod naqra. Għandna l-istorja. Ħantik il-moba, il-film jagħna. Għandna l-istorja fuq ritratta fuq is-sodda. Mela, fuq is-sodda Tommy. U Tommy sir qabel is-sekwara. Imma Tommy. Kien hemm portrait kbir, Tommy nuda. Ara, Francis. Kull ma kienet libsa par kalzetti. Fej. Fuq ġod pittura. Ma saqajja jew kienet qed Le, fuq saqajja. Le, ma saqajja, ma saqajja. Għaxan kien niftakar. Allora, per eżempju, tkun imsifra. U kien hemm mint ukoll fih. U jiena ġust nittawal minn wara s-sufani. Hemm dan fil-painting hemm mint. Eżatt. Nuda wkoll? Le, jiena tifla ta' 5. Allora, meta tkun imsifra, per eżempju, tkun tinġi boyfriend id-dar u konna nużaw is-sodda Tommy. U ma li ndaħlu fil-kamra ta' sodda Tommy l ħaġa rara u fuq is-sodda l-ommi għarwina. Mux tajjeb ekku. Le, ma tanċija. Ma tanċija. Familja kinky. L-għol li bda ma tifla mbagħad tiġi omma. Nice. Matteo! Nispera mux t-taraħommok dan il-podcast. Jen hobba Francis. Inti kelli. Mela, jien il-mistoqsija tiegħi ħansaqsija lil Carlos. Again, intu kol. Tu brute. Da saqsin, imma ma sadax. Mela, relazzjoni romantika tista' taħdem mingħajr sess tajjeb? Mela, din id-domanda qabel kon ngħid le, però fl-ewwel podcast kien hawn Xandru kien konversazzjoni u naqbel miegħu li jiddependi għax kif qal Xandru jiddependi is-sex drive li għandhom il-membri tal-koppja, ta' kull koppja. X'inti jekk inti ssib persuna verament li tesprimi b'mod sesswali, li she's very hija sesswalment attiva u tfittex is-sess u l-persuna l-oħra le. Ma nasib tista' taħdem. Imma hekk it-tnej ikunu it-tnej li huma ma jfittxux is-sess daqshekk. Bħal Matthew pereżempju. Bħal Matthew X'inhu bħal Matthew xiex? Li ma jfittix ħafna s-sess, inti ma tfantx fis-sess. Jiena ma jiena insomma ma jiena kalmajt naqra kelli tfittex ħafna iktar minni. Iva. Kważi kell dat jgħid li ħanħassru jiena u inti. Mistoqsija għandek. Batti il-karozza. Kelli, batti il-karozza. Karozza ta' millet U-turn u ġiek ġofil, boom. Dik ħaġa sabiħa li, Li kelli n-nittina? Le. Kelli, jinta ġobni. Le, li mara tfittex iktar. Anke, jinta ġobni ħafna. Jiena kalmajt ħafna. Something nice. Jienek naraħħa u kol. Jiena toġobna ħafna li mara tfittex iktar minnek imma li tkun tijak u taflija tijak. Dik. Li tista tafdaw tafdaw. Le trasmi kelija ta' Matthew. Ta' Matthew u Matthew huwa ta' Kelly. Kompletament ta' Kelly. Ta' Kelly, smajtu għagħar, Matthew ta' Kelly. Miġnun fuq. Ejwa, le, semmi ħafna. Ejja, imma jisempju di. Għara, rajta da tim da skomda. Għara, ejja. Le, imma di, zoma, ġiġi mux ġili tkellimni għaftit zaħirna u Kelly, mux namlon għataħra għallin tella u ġiż bejt, għallin bataħalsuna wara. Di, eżempju, dik ġili konni konna konverzazzjoniet u ġili nafuħom dal-affarijiet. Għas-sempliċi raġuni li qabel, eżempju, Kelly, s-sajin għan nixel Kelly għal-istanti għalli mbatt tabbesi, sawa? Għakki jaħdmu l-affarijiet. Jaf kif jaħdem moħkera. Jina host, ħafna. ħanisma, daj. Qabel jina, issa Kelly femita, mux dejjem ġili tkun ħara u xorta naqlaħħa fuċi, imma. Imma, di femita, eżempju, jimmet tkun single qabel. Toqgħodx tixroba ta'. Le, mhux ħan nixroba, tieni ċans ħan nispjega. Tfajli tfuqi. U x'għażajt. Le, tieni ċans ħan nispjegalek. Cool is salad. L-sponsor semmejna l-Carlos Brista li kien. Stop. Mela, meta kont single jien, u kont imur mort ma' nisa. Sawa, diskors kun eżatt. Imma il-ħaġa kienet li kont immur man nisa jien għat-tempo tiegħi, fis-sens, bl-egoizmu kollu tiegħi. Jiġifieri jiena ġieli għamilt 3 xhur ma morx ma' mara. Mbagħad ġiet ġimgħa u mort ma' mara kuljum. Fim x'qed ngħid? Għax jiena jinbnidem laid back ħafna, relaxed. Jiena niddejjaq minn jisfurzani, niddejjaq li xi ħadd tipo le għadut. Jiena mbagħad il-problema jgħidha li l-egoizmu tiegħi in a way. Naħseb ma kull raġel għandu naqra minnha tagħdi. Li isek iż-żobb nagħmilha meta rrid jien. Li mhux tajjeb. Sawat naqblu mhux tajjeb. Imma jien meta kont single konna nagħmel hekk u kienet taħdem għalija sewwa. Għas-sempliċi raġuni għax
Eżempju, l-lum mort ma' mara, imma mbagħad jafna me xarej ma mhux ma' mara, għalfi għax jien irritek. Allura mbagħad meta tħall fir-relazzjoni. Bracket żgħir, it-tnejn intom dik in-naħa tħabtu ħafna mal-mejda batu li messaġġ. Mal-mistoqsija tas-sesswalità beda jmissni u u mhux saqaħet ukoll. Imla ħalqek! Matthew, kompli. Le, imma il-Madonna. Allura mbagħad meta tħall fir-relazzjoni, pens li kien kollox jisu mux mod egoista, ma kollox għat-tempo tiegħi. Ġifieri jekk jiena ma rix. Kien ġdida relazzjoni. Le, jekk jien ma rix noħroġ ma' xi ħadd. Mhux ħanoħroġ, jekk jiena l-onet meta kull darba li ħrix. X'jiġifieri mhux qatt ma fittix mara. Imma x'jiġifieri għat-tempo tiegħek fir-relazzjoni, mhux qed. Le, meta mort fir-relazzjoni mbagħad. Ma Kelly. Ma Kelly, u Kelly hija kif ta' l-imħabba turja ħafna iktar minni, fis-sens. Taf kif? Tesprimi aktar. Jiena dak kien jisu kien naqa' xokk għalli, xokk fis-sens għax jien. Ma xokk sabiħ jew xokk? Le, xokk sabiħ, ma sħin qisu għal-bidu isni jiena l-ħażin, fimt? Għax ma stajniex nifhmu lil xulxin. Għax jiena sexually driven ħafna. Tifhem li hu bħal. Issa l-indimulmuta. Mhux qed iridek, ara tibda taħseb da ma jridniex. Kont ngħid imma speċta da bis-serjetà jew. U apparti ġifieri, apparti kollox. Kont naħseb ħażin ovvjament. Il-karattri li għamilt fi sens bħal life huwa nittin, ġifieri lejra ta' kurraġel, kulħadd jixtieq jkun bħal life. Le vera, allura inti. Lejra ta' il-life. Lejra ta' kurraġel. Lejra ta' kurraġel, il-life mhux għax għalija mhux għax ħobb in-nisa. Għax għandu dik l-età u għandu dik il-ħajja ġo fieħu. Le, ekku. Matthew mhuwiex bħal life. Eżatt, allura ikollok, mux pressure, ta' ma fis-sens, eżempju, anki n-nies ma jafux jagħmlu 1+1 kultant, il-karattru jassoċjaw miegħi. Imma dak huwa karattru li naħseb qiegħed ħafna l-bot minni, jisu anki kważi nixtieq inkun hekk imma ma rridx inkun hekk. Allura nies jassoċjaw. Bħal kelli forsi li naf, kelli qatt maratu l-life issa kienet ġieratu ma ftit. Ġieri jagħmilulek waqt xi mument. Iva. Mux waqt moment imma. Le, għax li ma tanċi l-leħen tijaw. Ma tħobbux. Le, ma tbokx l-leħen tal-life. Ma tħobbux. Imma standi għafna fukelli. Imma, allora, anki forsi bil-nies jitkellmu hekk. Kienet taħseb li jena nkoll għanna naħxi left, right and center, fimt? U mux vera mux il-kas. U plus li apparti, minn konna fil-bidu għanna ħafna trabil ta' ġviri tfajliet li għamlu li ħafna ħsar, li jena kont għal dan nisa Casanova ta' Malta, ġifiri mur ma' kull mara kull jum differenti. Għandek il-life, għandek il-life. Imma mux jedaku biss il-punt, jina għatma fimta di, mrax fin fejġabuwa, u fil-bidu kena ħafna trabil jina u kelli fil-relazzjoni ta' ħabba daw l-affarijiet. Għajdu ta' nies inventati. Fis-sens inventati iktar mill-li esagerati. Għajdu ta' nies xieġi bħalxiex. Per eżempju. Jina f'jivvintaw ismu dak marma ħafna nisa ta' u kelli pers ma kienx tafni. Fimt, u l-ar ħaġa kienu li kunuħa xbib tijaj stess. Dik l-ar. Għatti fem? Ja, veru. Dik l-ar ħaġa. Ma xiex sforz lejra taħseb? Ma nafx, nsaqsi li l-għamirit. Imma ħazin, u kelli pers li għamara sew. Kienet tiġi influenzata. Allora għanna dejjem il-diskurs tagħna kien ikun tipo isma' ma tix kasom, fem ċet najt. Fis-sens, mux qed ngħid jiena qatt. Tittaf dalili. Ħanajlek, jien taf x'ġieli għamilt ma kellix ħaġa ħażin ħafna. Li imma l-għonna fi minix persuna confrontational, u dik li għarfiti li ħafna. Dik problema. Jien problema kbira, imma ma nafx nikkonfronta. Ma tallem, ta' me. Ġi ħazin, imma ma nafx fil-baħan. Jekkaw xie kors, forse stan applika. Jena issa tal-lim, ta' għadni ma tal-lim bħar, jien ma tanċin konfrontax. Jien nimbuttaħ, Di super confrontation. Ma mijak li l-ek nimbuttaħ biex tikkonfrontax. Eżatt, ma jena vera minix u nifmek, jien issa tal-lim tinkun confrontation. Vera tweġġani, għax inti li tkun confrontation, un bat tissib bilanċ ta' kif tkun confrontation. Ma tistax biex toħroġ timbaħu, titkellem, imma tal-fax tal-limt jena men, illi illum tal-limt illi jek xaħġa għamżon najda, ħanajda, qabel ma konx najda, u il-fat li tajda taf kemm is-salva. Jena namela ta' kellim għazzon xejn. Fat għasem il-bat titkellem ma tiddiskutija u tikber. Il-kelli hobbu ħafna iktar minni kważi l-lum, għax kelli jena ċajta nejdila l-għaxa.
Imma fis-sens. U meta tkun daħna. Meta tkun daħna xtajt kelli meta tkun daħna. Mux taf xejn. Mux taf xejn. Inkollu, mux taf xejn. Minn fejġi ta' mux taf xejn. Hija. Eżatt. Kienu ħaraw. Konza tajdi, rrit najdilkom xaġuħra fuq kelli. U fis-sens, allura kien hemm ħafna għax jinaw kelli ġej minn dinji differenti. Ġifieri jiena ġej minn dinja li nħobb in-nies qed tifhem. Inti soċjevoli. Gawdejt ħafna, ġifieri ħriex ta' Anna u ġejt. Aħna kien hemm żmien konna nkunu l-erba', aħna nkunu l-erba' jiena, Stephen, Matthew, Mario. Ta' min imissu. Kollha single ta' min imissu. Konna ndemonjati. Konna mmorru Cafe del Mar. Cafe del Mar. Jekk tidħol sponsor ukoll. Cafe del Mar tista' tkun sponsor, issa tinfaħruk. Party place tal-ġenna s Tal-ġen għabbejna n-nisa u kol. Ingrazzja l-Ultimate ta' supporti dejjem mituna għanna l-magna tal-kafe ktar tart nofrilkom kafe. Yes, għanna kafe. Nokla dizin tal-kardżu li jomlon Carlos u tal-logo. Hello guys. Customized Nation, Sunta from Gozo għall-istampar tal-karti. Yes. U tal-li tajnuna fil-proġetti kolla. Ok, home għal dal-baz li għanna l-Amara. Visiti għaddaw li Carlos kull darba jaħbat rasu maħħom għax id bax. Għax Mirko nizzilom. Tarawm. Blezzat ta' tul ta' Carlos. Daw ek, edin ek. Biex jidru fil-set. U jena kun għaddej, u dan uffiċu tana, raj, taf kif tafuni kif. Carlos, mux kapaċi ħares il-qoddim u. Le, għaxin ek naħseb. Kont prezenti l-bira. CMYK għal-PVC Boards, Labio Josef, u ħansata li tana il-Rom Barcelo Imperial Rom u daw il-tazzi li huma tal-bambu. Guys, da tal-ġon kelmukom għax dan il-tajjeb ħafna u nizzer. Il-ħansa tifel tal-ostja. Spiċċa. Franco, Jieni mis. Nice. Ħalla ma xarġan għadib naħseb. Drogi, għaw drogi. Taħġibna fil-kwit. Il-Kelly ħansaqsi. Il-Kelly, tlaqna Kels, ħanisimaw. Mela, kellimna fuq l-ar break-up u kif eċta. Mela, jiena naħseb l-ar break-up tijaj kienet fuq 3 snin u nofs ilu, 3 snin ilu, le iktar minn 3 snin u nofs. Kienet relazzjoni mux tajba għalija, domt naqa biex ħrixt minna u biex isni sibt li l-nifsi nerġa. Inti ħrixt minna? Iva, jien ħrixt minna, ma... U kien tawġieħ li ħrixt minna? Le, ma kienx tawġieħ li ħrixt minna, le. Mela, ma kienx l-ar break-up, ma kienx break-up kera? Le, kienet kera, Ma tija ċans, ħanisimaw, għalix kienet l-ar break-up imma. Ma tistax titkellem sew. Le, ma tistax titkellem sew xejn fuq. Le, għara, ma tistax għara, hu karta ħjar. Ixrob. Mela, meċ jirrispondi għanti għax nara li kelli tibjad bis-sekondi. Xan jirrispondi? Kellek xi break-up kera, xi tfajla li weġġajta, li qabdet toffendi. Jien? Naħseb meta kont żgħir, kien hemm waħda hekk li naħseb kont iffissat fuqha. U mudi ma riditniex, fimt, u ġejt ħażin, qed tifhem. Imma ħriex ma ħajja. Le, qatt ma kont. Mela mhux break-up. Ejja, ma qatt ma kelli break-up hu. Qatt ma kellek break-up. Jekk ma tantx kont ma ħafna nisa jien fis-sens relazzjoni. Imma kellek relazzjonijiet. Ejja, ma ftejt. Imma allora dak mhux kollha broken up biex isaqjat ma kellek. Imma ma kienx hemm xi waħda li kienet ibsa diffiċli jew weġġajt inti jew weġġati jien naf. Relax, Matthew. Matthew nibqaw bib sabiħa. ħanajlek, eżempju. Ejja, le, ma fiġ eżempju. Le, l-ewwel waħda dilli semmejt l-ewwel issa, dik kont ħridhom ħafna. Ma insomma, għamlet fil-bidu kienet tibgħat nieħdu fuq xommi u hekk imma mbagħad għax kont tlaqta tannik ħafna. Per eżempju? Għajdinna l-istoria. Tista' tgħidilna l-istoria. Dak mela. Da ma semmix in-nisu. Għandha ħal Carlos anzi fiha. Ħanajdilkom x'kien. Iva, ħanajdilkom x'kien qalli eżatt Carlos. Inkelli jisu 21 u Carlos darba ta' ħabib birti għaj li nara jisu missieri, nefhem. Tani dal-parir. Parir tajjeb imma. Għaw jinna jisu t-tifel tiegħi qatt ma kellni. Vera, dak it-tifel overweight. Il-tifel overweight għax mi kien il-tifel li qatt ma kelli. Ma ħelu. Tonqos imma men. Għax qed iżommu. Għax konna iktar, bil-fer. Eżatt, fetta jonqos. Vera, li hemm. Naqs, qed iżommu. Ma dik hemm. Kemm tikol donut inti?
Le, mux 3:30 tat-tifla. Tak parir, Carlos. U insomma, konna nasma dil-persona kien fil-bidu, jaffjek tal-ħagġi ta' falment najt, ma insomma, kien fil-bidu ta' minimissu tagħna. Tajdix li Carlos għallek li ħassir popolari għallura tlaqa? Le, isma di. Isma, ħagġa bħal. Le, zom sekund, dimmi għatmatta ħagġa bħal. Le, mux eħħal, tini ċans. Thank you. Għan ispiega. Mela, ejwa. Rajta kemmi xarbi. Dik il-50 euro mbagħad wara. Le, Għallek fil-ġenjalità. Le, kont qed nintawa, kont qed nieħu buzz, jien, fimt? U jiena kelli 21. U dil-persuna kienet ikbar minni. U jien f'dak l-istat ħassejt li din hija l-mara ta' ħajtin. Għajlek għalfej, immax kienet kollox, u fi-sens kienet issajja li, ma kien joqosti xejn fil-verità. Imma bat kien hemm dal-ħsieb li jimna l-ġa. Kemm kienet ikbar minnek? Kienet 5-6 years naħseb. Imma kien hemm dal-ħsieb li pens li nkun żgħar ħafna. U kellek 19? Le, kelli 21. Issa xorta. Għana, fu żgħar ħafna da. Żgħar, ta' 21. Dik il-beritta bċaqal. Melek, riflet kif, eġbin. Li kont cool. Wanna be John Malia. Le, allura kelli da dejjem da dubju ta' speċi istja ġifirin ġasebt il-mara ta' ħajti, jek ta' 21 kon naħseb jien. Problema. Problema, tistja. Fi-sens, imnalla ġarek, għax mux ma kelli, taf kif. Imma ġifiri, meta tħares l-ura, xin tamellek, wej xin għal dak il-ftiz mill-li kont maħħax lef konna men sena un bat konna lef, fuck no, fimċet najt. Imma f'dak il-3 months li dejjem kulħadd ikun happy fil-bidu. Mux ekku. F'moħħi kien kon najt li isma. Dini jistja, imma fil-sim zejt najt zom. Imma dini. Għandi 21. Taf kif, di tixtieq tistatilja speċi. Issa dini diġa. Taf kif, ovvjament, dak jizmi kon zaħir, jinkon jisni għatma kont ma mara, ġvisa 21, għatma kont ma mara ek, li inta aktar minn il-laqqa mal-nies speċi. U anki kon darbtej ħriċt maħħa, mux qoddi minn nies, clubbing ma sħabi. U għedlu, ġox marandek xizoprat lek, taħx il-boys Halloween. Lok inkoraġġu. Supporti fil-boys. Ma kelli li sallum kullħattek xizoprat lek. Kredu li xizoprat lek kont 75 kilo, sa sebara l-lum 100. Ma ntijomx tor, fimċed. Imma insomma. Il-nobbog medġi. Allora dejjem fid-dubju. U tistja madonna, kollox kien tajjeb ħafna. U dak iż-żmien kont kien fit-television kien għadu naqab saħħtu, allora bdejt nagħmel min imissu u la tħobbniex. U tentazzjoni tan-nisa kienu ikbar. Fimt ġifieri kien hemm volum fis-sens nusib ngħidlek dan, ma eħetejn. Vera tejn. U Carlos darba tajni, mux parir. Kien għalli. Għajlek x'għalli. Carlos għadibza. Isma, għajti taħt il-mejl. Mux kontrik di. Isma ħabib. Inti għatmat kontra. Inti għatmat kontra. Għadibza. Li ħanajdilek eżat kif għattili. Għalek għadibza. Carlos, naħseb imma di għalili. L-anticipazzjoni ġiviri. Carlos, din għalili. Qabel kienu għasjaf li għet madin. Ġifiri, jgħet safe. Kien għalli inti u dal-klim eżat ħanajt. Fruli, ħan slema sessist. Zom, tini ċans ħalajda. Carlos għalli, zom, ħan slema sessist. Zom. Tini ċans ħalajda. Isma l-għara xtina il-lejla. Carlos għalli inti, immaġna. Mux dal Carlos tal-lum. Carlos ta' ħafna snin ilu. Ta' 9 snin ilu. Carlos tal-lum evolva. Medġi l-lum sor kullħata jgġeb. Madonna. Carlos tal-lum evolva u sar vera zen. Carlos kien għalli inti, għalli gustus, għalli għatandek 21, għalli inti taf xħata millom in-nisa. Ekin. Għalli xejt in-nisa jien. Għalli ma tfur ma' komment, għalli dal-klim eżat. U jina dak il-ħin, xkuraġġu. Għalix tidinni hilda, għalix tidinni hilda.
Imma kif għalili vera kienet tandak, għalli ħriġt man nisa jien. Ħriġt man nisa l-ħajja. Ħriġt man nisa ħafna ħjar mill-li. Diket il-kelma zaħt tal-ewwel, mux di. Qed nipprova nsemmu mela il-brand. Ma nista' ngħid xi ħaġa breaking. Nisdifmu li tsemmen. Special announcement. Matthew, you're a fantastic comedian. U s-sena d-dila ħanamlu xi ħaġa ma' Matthew, guys. Qed nikbu stand-up comedy, one-man stand-up comedy show għal dar raġel. Jiena u dan qed nieħdu buzz. Kunu tafu daqt. Min imissu jisaqsek. Però din l-istorja mhux ħanajdu. Kemm għandkom karti, ja? Ma dik hemm bejn il-ġiel. Le dik hemm bejn il-ġiel. Le ma dik qalli la qabel issa qed niftakar. Ma kienx jaf li niet magħha. U tlaqt imbagħad. Imma mbagħad ġie żmien dejt inħossni sni. Kont qed ħażin. Kemm naqa' problemi. Kien qed ħażin. Le, ma ngħidlek ġara. Għadek tifel. Eżatt. Ma ngħidlek, imma ngħidlek ġara. Il-Carlos Zolt nisal qed ma' dil-persuna għalli tajjeb. Taf kif? Imma l-ixxu kienet. Jekk niċċievi telefonata lejla. Carlos! Carlos ħassarti ħajti! Le, Carlos kien għalli. Anzi, Carlos kien happy għalija. Kien happy għalija bli ġara. Imma tista' tgħidli kif tlaqta? Ħanajdilkom. U mbagħad il-problema kien. Għaddit podcast kollha għadna 3-4 karti fidejna. Ħajna kif tlaqta. Tkont fid-dubju ħafna. Kont fid-dubju u mbagħad jisni ma flaħx għal pressure ta' ċertu forsi sitwazzjonijiet kont għadni żgħir u vera tannik, ma ħanajda. Bat SMS. Ma zoq isqar minn hekk. Kienet batitli li kienet weġġat naqra x-xogħol minn li ħabtet xi naqra sa ma' sink. U jien dak il-ħin, għax kont bla bajt, naħseb aħjar li batila issa kif mux daqsek f-sessija. U battila s-semmes. Battila, u l-familja għalatili, mux biċajt barbecue fil-sajf ġabili. Waqt li għed najdu din l-istoria, jiena minix ċert, ma jena minna li għed nisma l-analis wara. Isma. Skandalizzajt inna l-analiz. Kemm ħelwa analiz. Kienet, le, mux jiempraw, ma nix praw. Carlos, inti, forsi nizduġi xkarti. Ara tijak u koll. Le, ħafrit li, mbatt kienet ma persuna. Issa, rajt. Ma kien ma persuna li vera kont ħepi għalih li kienu flimkien. Mela Matthew għaddi waħda li il-Matthew. Le. Għanna podcast ieħor jekk hemm. Ux vera, ħerba għaxtanti għajt. U saqs il-Matthew. Ma ħasaqs li l-ek, Abigail. Li. Għatta miċ ħaġa illegali, Abigail. ħajjita illegali. Tista' tu karta sewda. Karta sewda. Ġiri għamil ħaġa illegali. Ħafna. Ma tiftafa l-istorja. Zguli nafa. Nispjera li tajdinna l-istorja. Le, ma nistax najda. Ma nistax najda. Announcement. Abigail Malija kienet drug dealer. El-ċapo. Wara najdilkom. U laqset toħlom xini ġifiri. Vera xaħġa legali immaġinattiva. Immaġinattiva ħafna. Najda kienu ġew l-Special Forces in Navy Seasons u bil-parachute. Breaking Bad il-ħadem minn fuq Abigail Malija. Ħanħawidhom, għax ed-dim bħalta ġemma. Cooking them meth. Għaxissa dina da xej. Għarajt ħantella wahda, lesti? Wahda sewda mbatin. Wahda sewda. Għazel li xaħat biex uwieġa palik. Mela, Matthew, x'taħseb li għamilt illegali jena? Aspetta Italija xkun li kemm ħafna. Mela tidin dawru, tittajdinna x'għamilt illegali. Matthew, tittajdinna x'taħseb li Abigail Malija għamlet illegali. Issa, di bis-serjetà ġifieri tafni li bħala persuna. Xi waħda li inti tikser. X'tista' timmaġina li kieku jiena għamilt, u mbagħad jien ngħidlek ix vera jew le. Illegali. Imma divi illegali xi ħaġa. Nistajt nispiċċa naħseb jekk mhux il-ħabs. Kondotta maħmuġa żgur. Action probation u hekk. Probation żgur u jista' jkun ħabs. Qatt ma qbad. Ma qbadx, le. Jiena naħseb li le, tinċans. Kont zaħira mennu kont. Kont zaħira, ma kontx naf. Kont zaħira ħafna, 26, mux zaħira zaħira. Zaħira ħafna. Niprofa niproteġġija. Ma jkun ċertu affarijiet u 26. Le, ma jina ta' kont zaħira, ġivin kont naħseb forsi 15, 16. Le, mi għamlet 26 minn zaħira. Jinna forsi,
mhux b'mod ħażin imma ħabba xi ħadd. Jinnef kellek xi titraffika xi ħaġa from point A to point B. Le, m'għandhomx jaqsmu drogi. Le? Zero. La, bigel ma droga għatma. No. Ngħidlekx il-mistet magħhom. Le, xej, ma dik id-dinja qatt ma mistejk. Qatt ħassra f'xed titlef ħassra. Għattu klimu ta' Issa fil-beg waqt il-kafe ngħidilkom. Tajjeb. Kemm qed nagħtu eżempju ta' kids Tajba, ma, do not try this at home. Helwa Medero kienet it-tfal. mistoqsija. Inti meżju. Mux ta' medu. Mux ħatajdin la ġviri. Le fil-break, ma nistax ngħidha ġveri spiċċa Ġviri ma nixtaqsam bil-kontra ħafna. Le nispiċċa fix-xi. Immaġinattiva ħad titbellaħ la ngħidlek. kemm għandi kurzita. Ej, inti miss. Jieni miss. Involvi annimals, stram. Saqs il-Kelly għalija. Għandek xi waħda tajba l-Kelly li ma tafx forsi u tixtieq issir taf. Dik jafa. Jafa dik si tħobb tiddomina Le, naqta. ma saqsix id-domanda, ta' rajnux. Tiddomina tħobb. Tħobb kelli, dominanti istja. Oqotem ħanajdlek jien. Mantiex tort bestja bħali. Bestja l-intefatti kol bis. Kemm mint funny man. Mela, Il-Madon fi men. l-iktar post riskjus fejn għamilt is-sess. L-Kelly? Disja bija bija u kalles, kelli naf. Taf, ma forsi mux miegħeku. Le, mux miħaj, ġas naf. Taf. Ejwa, la fejt Ma ixtiq. tantxu riskjus. Taf fejt ixtiq u għajja ma najdunna. Fejt ixtiq, kelli? fejt ixtieq. Le, għajdinti, baby. Fil-bahar. Le, l-oħra. Fil-bahar, ma milx fil-bahar. Ejwa. Allura. Fejt ixtiq, mux fej għamil. Ma nafx li met jajtu. Aw, fil-bahar nasab Uja, kulħadd. Fu aeroplan. Kull darba li nsifru, lejja. Fil-toilet tal-aeroplan ma noqogħdux xinu Matthew ġo fih. Ma noqogħdu. Bil-kemm joqgħod Matthew waħdu, għasu parajnu, dik il-pożizzjoni. Dik xi ħaġa li ngħid jiena. Kif il-Madonna ħnoqogħdu? Ħad kompli, kif jgħadu t-Taljani. Tabat subara daħla fil-ġerħa. Ħad kompli t-nawwar subara fil-ġerħa. Ma joqgħodx Matthew qalet, ta' ma joqgħodx Matthew. Għaxu jgħidli bis-serjetà, jgħidli bil-kemm noqgħod jien hemm ġew. Kif il-Madonna għamlu? Kelli titiktar. Għax kelli tara ħafna films. U taħseb li tal-films jiġri. Spiċċarna l-Barcelo. Sawa. Għanna trabil. Taħseb hekk kelli. Tajjeb darra. Romantika ħafna. U taħseb li tal-films jiġru fil-verità. Qed tifhem. Le, jien naf min għamel fuq aeroplan. Ejwa, ma skomda. Skomda. Tidaj, kemm ħadu pjaċir, kemm reġgħu għamluha. Ma tistax tajtu. U U le, ver, apparti. U għana nisbeżżula jifetaħ Le, apparti ċaj. Daga, ifem, il-Mile High Club, kullħat jishtiq jipruvaħ. Imma l-verità. Le, jina nibżom mill-aeroplan. U inta, Aw, jaf distrazzjoni tajba, actually. Ma kemm ħad titlef fil-verità? Kemm ħaddum 15 seconds? Ma tiftakarx. Mela kulħadd bħalek. U għal 15 seconds. Le, mux kulħadd bħalek. Vera, mux kulħadd bħalek. Sa nagħmlu poll di fuq. Il-problema li mux ħaddum għax inti ċansi Isfa fuq TikTok. Min idum iktar minn Matthew. 5 l-iktar 7 minutes ċansi zaħ ħeġi ħatta ħabatlek. Le, ma jien naħseb id-dum iktar għax kollok ċertu stress, ċertu hekk ansjetà, ċertu il-lallux, ħajġri. Edha fuq aeroplan. Tkun iktar exciting u nemmel. Le, jina dik eżempju ma il-kontra ta' kelli, jima tiġtanix dik. Le? La, jina l-istress li kolli fuq. Xej ma tiġitani, infatti anki ċekku Riskju ma jaċitax. Bil-miej perfettament. Jaf ma jaħdimx Ma kif nkunux nixtieq in-sync. jien. Intu. Għarret l-affarijiet. Il-fat li nkun jgħet f'ċertu riskju, ma le. Iġibi għat ma għamil sess fil-riskju. Ma toġbokx. Le, naħseb għamil forsi darbtej ma nħu basta xej. Għala. Tamila xattajt biex tamila ma Għax niddeja, ma għażnix komdu, nħosni stressjat li ġat. U inti riskju joġbok? Ħafna joġbok. Tafal fejn xina vera bezzur fajti. Ma l-problemi ma Matthew li jek namlu xaħġa riskjuża, knowing Matthew li għafuħ ħafna nis. Hija dik vera. Jispiċċa fuq Facebook. Naf insib il-bajt tiegħi fuq xi screen Facebook, fimx qed ngħid eżempju. Għaw ċerta images vera ma nixtieqhomx ġomoħ. Eżatt, ma qed nipprova ndaħħalhom il-kelli wkoll. Plus li għadni kemm għizza. Please. Ukoll. Ma vera, jina l-riskju hekk dola affarijiet jġbokx. niddejja ħafna. U kelli vera bil-kontrast, kelli ndimunjat hekk tit, riskju biss. Anka jien ħobbu riskju. Living on the edge, Le, jina ħobb it-tnej, jina ħobb it-tnej.
Irti kollok momenti komda. Mela, ma... Mux ovvja. Jiena dak biss li. Wara ċertu snin. You have to spice it up. Spice things up. I agree. Spice things up. Boring. Bis-serjetà. Leġi li kollha naqsma. Listen, like push yourself, babe. Jien nipprova ma skontu ejja kif. Le, trid tipprova tkun riski. Le, mhux bil-forsi. Forsi mhux fl-ajruplan. L-ajruplan hija komda. Tamilha biex tajt tamilta. Per eżempju, fit-toilet ta' Go Joe Channel, no? Jiena niddejja, men, niddejja. Moħħi l-għallet jiena għejdiex di tal-Madonna, jibda jaħseb f'daffarijiet li jidħol dak, jitfruġetna, għasin konet naħseb jien. Le, ma per eżempju, għatmort camping, u għamil toqt il-camping. Ux camping, camping. Inti dem fis-sodda, tagħmel. Iva, ħafna drabi, u meta kont singil fil-karozza fis-sodda tiegħi ma konniex noqogħdu biss, daqshekk. U l-karozza tiegħi skomda ħafna. Jew karozza jew sodda ġifieri. Iva. Ma kontx naqtak hekk ostra. Iva, tajlek jiena persuna mhux kif jaħsbu n-nies, ta' jien raġel sejta. Imma laqas fil-ċina, per eżempju. Fil-ċina ġifieri. Iva, Fil-ċina iva, imma xorta, u kole qalbi Xorta? Sorry, għaxħu fil-ċina tijaj u s-sin. Bidiħe, Għalli naqas fil-ċina. Ma fil-dar. Fil-dar. Mama u papa ta' Kelly, uffiċjalment Kelly qed tiskuża ruħa tal-li użatilkom il-ċina. Naħseb ommi taftu. Tafta. Għax hemm teba fuq il-parke u għax Mux vera. Mux vera. Ila torak miskina Matthew, jekk għada it-tifla tijak dik. Jek propja. Emma, ħnajta, marru għaxħal f'demmu. Dawarita ekku. Jekk għada jitilquna l-sponsors, Matthew ħazin. Għax jgħadda ħal tifqawom l-sponsors, issa tara. Kelly, issa Kelly. Bajtu bej kelli bulu d-dem li palissa. Kelly, go for it, Kelly. Mistoqsija ħotta l-Matthew, mux għalli, please. Nixtin zaqsi għal-Matthew di, ma. Zaqsiru hija. Matthew, għajdinna l-għawa ċajta li taf. L-għawa ċajta li naf, jim ma nafx ċajt. Jim ma nafx, kemmi li barajda. Kemmi demel. L-imħabba, kemmi sabiħa l-imħabba. Għax jieħel fit-ċajta. Għamel effort, għamel Kif effort. xejt li marketing tal-stand-up. Being you. Eżatt, inti Matthew, inti funny minni. Ħadd ma jħobb il-Matthew kif tħobbu Kelly. Smajta, ħadda taħżin. Le, no, you're funny being you. Kemm int ħelwa Għax vera. Niprofa najt ċajta. Inti tafx ċajta. Le, għajdinna l-għawa ċajta li taf. Ma nafx ċajta. Tal-alien u dik tajpa. Imma nsejta dik. U ma najdu għom sew. Le, ħanajlek kif najda. Imma s-sidi mux U di twila, di mux tajba di ċajta. Ma zom dina. Zom dina R-rated. Fil-kasa Iva tawa. tal-alien eħe. Le, mux tal-alien. Ta' podcast ma naqtaw xej, bro. Le, Tibżax. uja bip jawa. It's a podcast, bro. Ħanajda. Imma politically incorrect. Edin għawlek għet nixorbu l-bazzero. Għanna li kelta bigħi għadu għamela. Ma nafx xem fi. Għajda ma t-diskutu. Niftakar jena, l-istess wahda. Ejja, faqqa. Taw kolla Mario, ta' għalli mamlu. Ejwa, vera. Għandi t-nej ċajt, nisajna t-nej. Mario ta' minn imissu, hello. Mario tajb ħafna ċajt. Mario, bravo, għacċajt Mario. Sorry, tal-bli. Mario, kif jgħid Go for it. Mela darba inti għajba di, Ġad nara l-color bars. Tal-LGBTIQ ta' xkien pieċir bija li Ġad nara l-color bars tilajn. Tini Charles ħanajda. Ġelli d-lex maħat. Mela dak kien hemm raġel sewa. Deċajta sewa, mux ċajta, mux vera. vera. Edin fuq bank taf kif. U insomma, mela immaġna jgħet fuq bank, u inti jgħet fuq bank, Carlos, sewa. U għaw dil-persuna, weħeda tajtara dik il-karozza ħataħbat. U taħbat, vera. Unbat jgħaddi ftitħin, għara dik il-mara ħataqa u taqa. U bdew, tipo. Wow. Raġel u taħdeħi su interessa ruħu u ma. Isu Angelik da. Speċi, eżat, l-osti għamma. Sorry, inti Do not feed the beast. Abigail, do not Għax nis kilos uħra bġeħel Madonna. U flashik U bazgur ma jitħol fil-toilet tal-aeroplan. imżewa, it-tifel imżewa. U sama, u da, marfu għall-ostra, għall-osma, bdejt nisibak titkellem speċi. Għallu
taqra x-xort, għallu taqra l-futur. Għallu jiviva, għallu estrina, għallu interessanti. Għallu njoġobi da s-sujġet, għallu hemm xi ċans forsi tista' titgħallmu da s-sujġet. Għallu iva, mela, mhux problema, għallu niftehmu, għallu jandi u nallimulek. Għadda speċi, għarrejt, u taħ l-indirizz, whatsoever. Għallu sma, għallu nintaw next week. Ekkamlu, mar, ħabbatlu, fedaħlu. U dak kien eċitat ħafna, ovvjament. U da raġel għallu, ok, mela, ok, nibdew l-lezzjoni l-lum, all right, ok, għallu mela santi, l-ħagġa t-tamel, għallu inti t-tamel dak li ħanin l-kien. Ok. So, għax jitħak, dak li ħanin l-kien. Għax jaflet nibza, għalli ġej. Għallu ħatamel dak li ħanin l-kien, għallu fidejk. All right, għallu messa li ħanamlu, ħanitilaw fikana ta' sodda. U da, la, fideħ, orret, għal-mela lezzjoni naħseb mill-kan ta' sodda. Fair enough. La, ftem. Eżatt. U marru għal-mela ta' sodda, għallu issa inti li ħatamel, ħatinza il-flok. Da. Da speċi la taħ. Bajru fej jikteb xejn, għallu inti inza Skużawna tad-daw. Sorry, dinaqtaw blipja. Ma nistawx. Blipja, Petra. Marlura blipja. U dan eżal flok, insomma. All right, ok, għallu ma ġejjin, ok? Għallu issa inza il-qalsiet. L-step 2 kien, all right, ok. Neza l-qalsiet. Għabat għallu, issa li tittamel, titfajdejk mal-ħajtek. U tippoppon għal-patata, u da raġel, dar għallu smax bin. Għallu ti għalli stajku għataxin f-sormi, għallu għattara ġat titallem. Petra, blipja kolla, istaza biħa. Blipja kolla. Storja ta' sew sabiħa illi ma nistawx nuru fuq il- Vera tajba. Vera tajba. Ovvja, mux ovvja ħana. Niblipja. Wara xismu, wara. Zakkafe. Wara l-kafe, grazzi l-Ultimate, u by the way, xkelli najt, jek tidu tixtru l-karti u tilabu għaxi party, iktar hot, ibatu fuq Di tajba, l-logħba bid-drinks u hekk. Le, dina ta' kemm ibbażu? Kelli hekk. Qed jibatulna n-nies ta' biex jixtruha. Jina li tilabuha hekk b'xi jew b'xi tray shooters. Lela, u l-mistoqsijiet aktar hot tal-parties. Imma lek meta tkollok drink iktar tintela. Ma kull waħda li twieġeb u ma twieġibx tuħu xogħol. Drink. Mela, batunna Facebook jew fuq admin@take2.mt u wara ħanamel, wara kafe ħanamel. Le, tajdix issa. Mistoqsija profonda. Imma konna naħsbu għal issa tajdix. Matthew. Li ħatamela. Għax nishtiq nisimak titkellem. Profonda lik, Matthew. Jaf titkellem ta' Għalek, għalek. Jinnaf li titkellem. Tlana. Da kena Kafe. konversazzjoni tal-ġen. Kafe! OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel, Panta Road Lija. okhome.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq il-numru li qed jidher bħalissa. Ġejna lura, grazzi l-Ultimate tal-coffee machine u l-kafe, toħdu l-kafe. Għana ġejna lura kif tistgħu tajt. Carlo, se ringrazzja l-Ultimate jiena. Tajb, kafe tajb ħafna. Il-kafe tajb ħafna nafu l-tajb u għamun. Mela, kont se nsaqsi mistoqsija profonda l-Matthew. Zom bilanċ mal-alkohol. Deċiżjoni li dispjaċik li ħadd. Deċiżjoni li dispjaċin li ħadd. Li sirta fil-level ma sax tajda. Zop, fuck it. U vera, neħejtilek, sorry. U l-qasik Carlos. Le, Carlos kontent li sar jafu. Attenċi tajtek bieċa parir bħal dak. Thank you by the way tal-li ħajfoka. penġejtni vera sabiħ fuq il- Ħajfoka! Sa tantara x'tessa. Mela, deċiżjoni dispiċini li ħadd. Mela. Hemm ħafna deċiżjoni li dispiċini li ħadd. Sawa, Dik il-problema. Hemm ħafna. karti Hemm ħafna. Waħda minnhom. Dik iku tmurlu għataj dik iku konna mela differenti.
li kikum mur vera lura biex jimbati inqas naħseb li bħalma kellhom raġuni teachers tiegħi li nkompli l-iskola. Ejja, xejt ħafna ħin induru naqat. Ma mi dispiċinix, sa ċertu punt. Imma mbagħad ħabba nuqqas ta' skola jkun hemm ċertu insecurities li ġor magħhom. ċertu deċiżjonijiet li tieħu, fim, tifhem. Inti meta waqaft skola? Inta 16, hu. Allora mbagħad eżempju, jiena niżel. U x'kien għax iddejjaqt? Għax iddejjaqt. Ma kienx iġobni, fis-sens, l-ewwel nett għandna xi levels naħseb kelli to be fair l-iskola wieħed biss kelli l-Malti. Għax kont għobbu ħafna mal-Malti. Imma eżempju Form 4 u Form 5 kont għaram għaref. U dejjem immorru it-teatru, insomma. U għat ma taħsibha terġa' tibda tistudja? Naħsibha ma. Saħsib jasal. Taħsib biss. Għax diffiċli issja, infatti nagħmilhom ħafna daw li. Le, tagħmel it-tnejn u taħdem u tistudja. U mbagħad żgur kelli tibqa' bin-nies. Le, żgur. Le, diffiċli. Ħana jille. ċans ikun ibsissa. Ma jien ninkoraġġik u jgħid li jixtieq jerġa' jistudja fuq l-affarijiet li jħobbu, I mean. Fimni, diffiċli. Għax jien għandi problema, eżempju l-iskola kont mhux niddejjaq, għax kont vera bravo. Just imma jkollha ħafna distractions. Allura dik kienet taffetwana ħafna. ADHD sottili. Jien eżempju, l-unika way kif konnu pexir kien fit-teatru biss. Fejn nkun konċentrat 100% il-ħin kollu u ma jkollix distractions ta' xejn. Għax kont inħobb nagħmel ma. Qed tifhem u kont inħobb nisma' fuqhom. Allura aħna konna jien l-iskola jien nafa għandna mill-form 3 naħseb għax kif konna għaddim mill-Ingliż, għax l-lezzjoni li konna nimmissja esagġerat. Allura ħabba l-ADHD għandi ħafna spazji vojta fejn ma jagħmlu sens. Anke fil-mezz, meta kont imur il-mezz, jekk nagħmel xahar immur, kont tajjeb għax qed nifhem. Jew jien għandi way kif nifhem ukoll, ġifieri kollox insomma kelli tifhimni kollox eżatt. Imma qisu eżatt il-way tiegħi qasam fejn spjega eżatt. Mhux ikkomplikata. Jekk hemm struttura tajba li nifhimha ħanifhem. Imma meta tħossok insecure, f'liema sens? Għax ċertu diżġi, jekk inti qed ħatmur, eżempju tagħmel deal ma' xi ħadd. Daw jaffettwani, ma ħabba l-ADHD tiegħi. Tibda tiddubita lilek innifsek. Eżatt, dik tinħex għax imbagħad tidher. Tajta xi m'għandi skola, ma? Sa ċertu punt. Tħossok inqas imma? Inqas għax jekk inti tiddilja ma' minnu kbar minnek, dik taffettwak. Allura inti jekk għandek proġett li vera taħseb li hu tajjeb għalik. ħat inħexana, tifhem, jekk nagħmel karattru, ma darba għamilta, jekk nagħmel karattru and I play it along, zobbi għamek mhux darba ħel. Żgur li le. Darba għamilt karattru u d-dil ħattu. Imma ma kontx jiena kien kollu fit-tizju. Xettajt għax qalet ċaġa kellim. Jien naħseb li ċertu affarijiet li fattajt inti tagħmel deal ma xi ħadd u hekk. Dak ma titgħallimhomx l-iskola, titgħallimhom l-esperjenza. Imma li tmur f'mejda tpoġġi bil-qiegħda. Imma ġo moħħok ta' qiegħda. Imma li qed tagħmel differenza. Jiena laqwa nies li naf mhux biċċajt qed ngħidlek. U nista' ngħidha konvinta. Laqwa nies li naf waqfu kmieni mill-iskola. L-iktar nis kreattivi u li mhux ġo kaxxa li naf waqfu kmieni mill-iskola. Jistaj, ifimni, u għandhom l-istess problema li għandek inti, ġifiri jħossuhom dik in-naqas. Tmurek, is-soċjetà timbuttak li l-iskola, ovvjament. Għax jien naħseb meta tistudja l-iskola l-flus kollox. Tħossok aħjar bi kien nifsek. Jiena qatt ġifiri ma tkun meta impjegajna qatt ma ħarisna lejn skola. Esperjenza, attitudni, kemm int lest taħdem. U dik ix-xaħġa, dik ix-xaħġa speċjali kollha. Nagħlek id-dritt jekk issaqsini minn għandek impjegati studja l-Università qasna f'ngħidlek, ħlif Marija Rosa. Qasna, naf li Marija Rosa. Għax kienet qed tagħmel il-finals. Għax inna nafu over the years. Għax inserta tekku. Għandi xorti naf Carlos kien fl-Università. Kienet jistudja xi ħaġa li vera ma kienx toġbu. Eżatt, imma xorta gradwajt. Imma ħanajt ninsaj xi ħaġa vera, jiena mort l-Università u għażilt kors illi għażilt kors li accounts. Mhux accounts għaw, bikom u hekk, ġifieri commerce. Imma waqt isħabet jaqraw l-economist u business il-programm. Jiena kont qed naqra Tolkien, Shakespeare. Imma però mbagħad meta ġejt f'sitwazzjoni fejn kellna kumpanija nitni, Jgħinu. Eżempju, jina f'da traġitta, eżempju, 3 snin freelanceru. Fil-bidu. Ismani. Fil-bidu kienet jibsafna. Ismani, ma nafx għaliex. L-iskola ma jgħalmux affarijiet bħal taxxa.
Dik zopp. Jien ma nifhem xejn. Dik blajt. Għaliex ma jgħalmuhomniex dawn. Blajt ġiex kallen jiena hekk. Il-bolla għaliex tħallasa, x'inhi il-bolla. Dawk blajt. Tipo, għaliex tittibla kulħadd bela kanna hekk. Dawk ħabba fihom u għajt sena l-ura. Jiena din għandha x'taqsam mal-edukazzjoni, ma naħseb li vera fis-sistema edukattiva. Nitalmu affarijiet li ma nibżonnhom. Kif timla t-taxxa, kif taħdem it-taxxa. Jiena naħseb flok iktar m'għandniex bżonnhom l-affarijiet li nitalmu. Naħseb li nitalmu b'mod. Daħt nistema ħażin. Ma nitalmu b'mod vera. Isna din, le, militari. Ġifieri inti għandek da syllabus, is-syllabus jinbidel, imma ma jinbidilx fil-verità. Ġas kull sena tbiddel ta' kif għandek tajt l-affarijiet. Ġifieri tevolvi ma' żmien. Imma syllabus għadu l-istess wieħed tal-80s. U mhux ħammer in-nies, mhux ħammer l-edukazzjoni. Imma vera jekk inti tmur ġo klassi, differenza li tara huwa it-teacher kif tallem. U forsi ora it-teacher jagħmel differenza l-istruttura nifisha l-istess għada. Ġifieri eżempju social studies tal-lum u li kon itallem jiena differenza ġast kif inhu miktub u kif ma l-istess għadu. Ikun hemm syllabus li jinbidel, imma jien naħseb li rridu nagħmlu kif tieħdu s-suġġett. Kif tieħdu, kif tużaħ fil-ħajja tiegħek. Fejn sens. Ġifieri mhux bil-fors jekk inti titgħallem dil ħaġa titgħallem ABC, hawn min ħajjitgħallem jdur dawra magħha, fihem mbagħad jasal saċ-ċentru, hemm min imur fiċ-ċentru u jinfet, irridu nitgħallmu kif naħsbu. Għax mhux ħadd l-istess. Jiena hekk naħseb jiena nistudja li aħna kollha ma naħsbux fl-istess mod. Le mhux hekk. Jien nistudja kienet problema ħafna. Le anke jiena skolastikament kien hemm suġġetti kont nixrobhom qisni bla effert u suġġetti oħra tista' mhux tipprova. Imma fuq jiena li pruvaw jagħmlu almenu fi żmieni. U mhux qed jgħid li qed jagħmlu ħażin. Ituk id-duq ftit minn kollox, ħalli mbagħad tkun taf x'ħat għażel. Imma nafu wkoll li ma taħdimx għal kulħadd l-istess. Le ma jekk idduq ftit minn kollox, ħallimni fuq affarijiet aħna. Le ma eżempju il-problema. Le naqbel miegħek 100%, imma u jiena sorpriż kif sal-lum għadhom ma evolvewx biex jagħmlu dawn l-affarijiet, pereżempju tallim nit-taxxa kif qed tajt inti. Ukoll anke isma' ta' dik l-età diffiċli biex titgħallem. Imma dan huwa suġġett. Ma tajjeb li tifhimha. Li kun taf, eżempju jiena. Isma' inti tħallas il-bolla biex imbagħad ikun jiġri hekk ukoll. Aħna konna li teacher jien naf jien kont iktar forsi jien iġbit li t-teatru sawa konna iktar open ċertu affarijiet. Kont ngħid eżempju talba kien teacher ta' religion u vera katlu, appart li jisna konna ħabib. Kien hemm xi ħaġa għax li fejn żobb ħanu żgħadin, hekk katlu biż-żobb, ħares lejja, sultana. Barra. Dak diskors qalli, barra qalli ħankellmek u ħriġna. U għasu ma kien jaf kif il-lostja ħanu żgħadi. Dik għalija għalaw ġo moħħi. Ħella ta' spazju. Żejda, issa dak li qed quddiem u ġifieri immaġni inti titgħallem kollox bl-amment. Jien kont hekk, jien kont irid nitgħallem kollox. Imma mbagħad fil-verità, imma jekk titgħallem, imma żomm. Isma' jien kont nitgħallem kollox, inġiblek jgħaddu ġimgħatej ma niftakar xejn. Le, imma inti allura qed titgħallem b'mod hekk tajjeb. Għal xejn. Qed titgħallem rutina, għandek rutina ta' tara di A, di B u di C. Inti qed titgħallem hekk jew ġast. Mhux titgħallem imma isun ġim, ġifieri issa qed titrenja moħħok. Jiena bl-iskript, imma żomm qed jkolli skript jien kont l-iskola. Skript kon nixorbu. Fimt? Isma' ħajkollna nkomplu. Jiena personalment naqbel miegħek. Jiena nħoss li l-edukazzjoni li iktar ħaġa student l-università jiena għalmitni naħseb ma għalmitniex is-suġġett għalmitni nevalwa sitwazzjoni. Ejja mela. Proset, jiena ma mhux differenti. Mela Matthew, għandna nillegalizzaw droga psikadelika, psychedelics. Psychedelic drugs. Per eżempju mushrooms, per eżempju LSD, per eżempju psychedelics, u hekk. U affarijiet oħra, ovvjament. Kemm għajna fuq drogi. Mela, mhux psychedelic drugs. Mhux drogi, psikadelici, hemm drogi u hemm per eżempju l-ayahuasca mhix droga, hija iktar droga. Droga, iktar isa medicina, ma per eżempju LSD. Sorta droga l-ayahuasca qalbi. Skont kif tara. Mhix legali? Ma tistax tikkompara per eżempju mal-eroina, l-ħarsqat jew coke, jew huma drogi. Qed nitkellmu. Barazz, fimx qed ngħidu. Qed nitkellmu fuq. Ejja. Psychedelics. Ifhimni, il-problema hija. Mushrooms u hekk. Ma hija hekk fil-verità, il-bniedem bħal l-alkohol. L-alkohol huwa legali sewwa, imma ma jaffettwax ukoll l-istess. Eżempju, jiena kelli tnejn li xorbu, fimt kelli tiġi ħaramejta, tifhem?
u ġili tpatpat fil-vojt, jien ġaħara mejjet. Ma kelli xaħsa, daw ġist mistoqsijiet ma zaħx jien ġaħara mejjet, eżempju, u nirreazzja differenti. Ġviri aħna kollha differenti. Issa dik legali. Sekonda, l-alkohol u psikadeliċi u maġġa Ma tixtil ta' Matthew daħna. Ħara mejjet, ukoll. Joħodlok rasek. Inti li għettajt. Joħodlok rasek. Ma jaqafx jgħid. Ma jaqafx jgħid. Vera. Li jiena kien jaqbad tuħta nifs, ħajqbadni panikettek. U ma dofida qed jarani sejrek u dimu u għadu fucking. Mhux probabli askont inkun qed narak sejrek. Il-mistoqsija għandna nillegalizzaw il-psikadeliċi. Ija, lek qed ngħid għax aħna bl-alkohol li huwa legali ġa hemm problema għax mhux kulħadd jaħdem l-istess, allura jekk ħanamlu daw legali. Eżempju ma ġejn nieħu dat tip ta' drogi sewwa. U jiena ma għad provajt is-psychedelic drugs. Psychedelic drugs bħal daw mushrooms le. LSD le, naħseb Pim li darba ħad. DMT, Pim li ħad darba, da kemm ir-remettejt it-nej kubija. Pim li ħafna, Panadol. Panadol. Titnejdu kon storja fuq il-Pim li tajba, Titnajda, najda, ommi. Dan il-podcast jismu Rich Full Card, ikxef. Ommi, miskina, mara sew, rabbitni sew. Imma fatti, ħanajlek għalfej, rabbitni sew. Mela darba kelli ħabib tiegħi, mhux ħansemmi min sewwa. U ta' kien dilettante, kien igaraħħom isom mentos l-affarijiet. Anzi, aħjar tik-tak, tiftakru dak it-tik-tak, hekk kien jieħodhom. Illum għammur bid-dar. Tista' tħallih, ma tajjax għaddej. Għamel podcast waħdek, Matthew. Wieħed waħdek, mhux biċċajt bħal bil-ber. You can handle it. Namlu. Titfawk ġo kamra u titkellem waħdek. U jieħdu drogi nies. Ħana stand-up l-ewwel. Wara podcast waħdek. Ħambjaw t-tickets għal-stand-up l-ewwel. U dan raġel, insomma, ħabib tiegħi sew tifel ta' Kristu. Ta' kizbin kien dilettant ta' daw. U jiena konti qed miegħu il-Havana u ma stajx niskenestre. U dak kien jaqbad f'nofs tal-lejl jinżel waħdu, ġifieri anke l-ħbieb li tkun magħhom, daqat ma' influenza l ħadd. Waħdu kien jagħmilha min jeddu. X'għid li ħujja miegħi, fimt le, waħdu. Li tajjeb għax u jritek. U dejjem imur il-gara, eżempju, fimt ma tiġi jitla fuq u jerġa' ovvjament ikun ħażin għax l-ambjent differenti jerġa' jinżel isfel. U darba stjaħsattin ta' bassa. Etlu, isma' il-prova jien. Fimt hekk għax bassa u għalli fimt seher, għetlu ejja. Insomma, għaddiet, għaddal-ħin, unżin nisfen. U li sajlek x'namlu. Għalli biex ma taġġilx, xu ovvjament, u l-pro. Jina ma nifimx. Għalli, issa naqsmu għal-oħla. Ma x'kien għaddi? Pimla. Ma jafxini. Pimla, ecstasy. Ecstasy. Għalli issa naqsmu għad l-ecstasy. U jnut naqsmu daqsik. U dal-pro ekk. Tajeli, u ħattaj. U għemmik dina għanna. Fem ġo post mux ħasem fejn, mux da. Ħassejt imma Le, għalek bassa. U kull ħadsire. U jena, illi baxi dwi għalli. Ma stajx niska. Din istaw noru U insomma, u battani. Għatlu smurt fuq u għara xikwarda kif ħatfall. Isma dik jiso. Ma ħassejċ Għalli, zgur imma da, zgur. Għatlu, ejwa, ta' Alright, għalli. Għaxu bedi uħsib, Fem, għanna rġaw naqsmu. Alright, ġajna. Għadda l-ħin. Biex ma ntawalx, ħatlieta. Għatma milta, kem il-nofs kienem. ħatlieta. U dan ġemilli, għalli minti zgur, għalli għax anki ju li igara ħafna kien ċejsu bida jċana, għalli inti imma zgur. Imma kif jitkellem joġobni. Igara ħafna, jisom mentos. Ennaj, tik-tak kien, Għalli, imma zgur, għalli issa daqsek, għalli għax nafx ħajġilek, da, kien ġajaf. U għetnaj, xin ħatta l-axar wahda, jini għetek kien hemm wieħed ħabibti għajda, xej sajjar, għalli inti all right. Għetli all right, namel ġiġ passi biex immur ovvjament nixxi dal il-mali jiswa 5 euro, ninta għama raġel li kontin mera ħafna, għalli għomet, xina mill-li għomet, għamil tekka, il-liba, u naqbet nirrimetti ekka, rainbow bela jene, xinna għalde għalli, all right, għalli blind zgur bida xeħna, u xeħ, il-ħanina madonna,
niddej u nirremetti, ġiviri. Ġivi tanta għamie, għamil kwarta, juħsimi u daħsjami. Di aħjar naħda għahnu daw l-stand-up. La, l-stand-up nitħulu għaddar fil-fon. La, l-oħra, un bat kumma niftakar jiġi dar raġel. Ħabib tijaj, kellu daħka vera tedjanti jessi. Għattarat lek noħorġu daw Ġifiri esperienza ħazina. Xinu fil-background jitħak, basta ġanki biex bilaw f-sarma da. Umbat kemmu liba, morna fil-taksi, il-taksi għallu xamilt, u jitnejk bija ġifiri minnem, minn paċ Imma rajt ħaġa, ma tkun. Xrajt il-ma. Għajtax kemm emettej. Blipja, Tafu li ma nistawx najdu. Blip, tkun. Eżatt ma, għalek qed ngħidlek minn ix-xert, għalux illegalizzaw. Kienet esperienza ta' zibel. Imma sekonda, ma inti kif esperjenzajta Ajma, analis għada bħet naramma. Għaxem psikadeliċi. Inti titkellem fuq psikadeliċi tal-parties. Imma l-problema jda inti taf kif għat-reakti jekk inti l-lum għandu ġurnata ħażin għallum jien. Melin eżempju. Imma per eżempju. Melin eżempju nħu l-kok kull-jum. Ma dika ħaġa oħra. Li ma ħanġib eżempju. Kok mhux psikadeliċi. Ejwa ma ħanġib eżempju jien, sawa, jom pejjeb smoke jien. Jien pejjeb smoke kull-jum. Sawa, issa forsi l-lum kelli ġurnata vera partikolari li qatt ma kelli daw l-emozzjonijiet tagħhom. U di li smoke li xtrajt jew whatever manda l-persuna differenti, ġifieri qasi li smoke ġifieri issa jkun mand l-istess persuna u l-pjanta differenti. Affettwatni ħażin. Mhux hekk. Fimt, ġifieri qed nitkellmu fuq xi ħadd li jpejjeb kuljum. Issa immaġinanti għandek ġurnata ħażina whatever. U qatt ma pejjibt u pejjibt. Imma ġifieri bażikament li għattajt inti li hemm mod kif tikkonsma psikadeliċi. Iva, imma then again, x'ħajkun hemm? Inti titkellem fuq illum inti or ma pereżempju, psikadeliċi toħodhom pereżempju kif qed tajt inti ġo parti qed titkellem pirm li huma artifiċjali. Mbagħad hemm psikadeliċi li huma naturali. Ma le ma għandu raġun Matthew, inti tista' tabbuża anke mill-psikadeliċi naturali. Le, żgur, imma state of mind tiegħek imma eżatt, mill-aħħar kif tidħol għalija inti. Ġifieri naħseb li inti hemm stejjer ta' psikadeliċi naturali li ġraw gravi. Jiena naħseb li kien hemm intilef moħħu, kien hemm inqabes, kien hemm. Jiena naħseb li għal ċertu psychedelic drugs. Ġiet dettajt. Imma x'inhi r-risposta tiegħek? Qed ikun tiposma kif qed tħossu, qed mhux ġast isma' ħadd. Ma tistax ma jistax ikollok dak it-tip ta' kontroll. Ma jistax ikollok dak it-tip ta' kontroll. Imma li tista' tgħidu għalija inti tista' jew tħalli f'dej l-individwu u tipprova teduka u tħalliha legali. Ġifieri jista' jieħu min irid ma tipprova tedukhom in-nies. Ma tħall kienu chaos naħseb. Jew kellha taqbad u illegali. Ġifieri le. Inqażżu l-alla hekk. Inti tajt le. Le. Imma le għax ma naħseb. Iva jew le met. Ħanajlek ngħid le bħalissa. Mela met jafjat iva jew le, tieħ ċans. Ngħid le bħalissa għax moħħi mhux qed jaħseb soluzzjoni, ma jekk ħadd fuqi. U jtini spiegazzjoni u naħseb ngħid, ejwa, naħseb li taħdem. Imma naħseb jekk induru ngħidu Malta kollha, mhux kulħadd ħadd ma naħseb ċert 100% min jafu l-moħħ tal-bniedem 100%. Daqshekk, tajjeb, I love your argumentation, inti missek Matthew. Jiena. Proset, taf titkellem, Żgur, da. Żgur, meta jrid. Għalek xi fsormi fuq il-perli. Għadu berba karti, wasalna fl-ħar tal-programm u għadu berba karti. Kif jista' jkun għadu berba karti? Kulħadd jgħid. Isma' di asna. Da tiżommhom. Inti qed titfaħħom il-karti issa. Ejja. Ejja ma ntawlux. Ma daw ma nistax nżel karti oħra minn daw. Le. Għax ġajsa tkellimna fuqhom kollha. Jien naf Crazy Pet Stories. Din Carlos fantasija. Dik il-qasira għamel. Mela ħana ngħix il-awra u l-awra vera nħobbu jiena, però l-awra post maħmux sfortunatament għax ħafna nies jagħmlu affarijiet barra u l-ħaġa sta tagħmel awra sfortunatament toħroġ bil-kelb. Issa l-kelb tiegħi fih minnaw u dak il-ħajt. Sa isu wors, isu polar bear. Mostru, u jekk jaqbad ħaġa bħalqu, ma toħodilux. U jekk jaqbad ħaġa bħalqu tista' tippro. Ara, darba. Doħalqu daqs il-mikrofon. Gidimni ħafna drabi kelb tiegħi, l-ewwel darba li gidimni għax ma kontx għadni naf x'inhu u ħadd xogħol minħalqu. La darba tidħol f'ħalqu, tista' tkun xi tkun, ma toħodilux. Mela darba miexi fuq il-istrina John Offs. Buġibba kien is-sajf, allura kien mimli nies il-franta buġibba. Ġa periklu għal. U xi hero l-inserta rema xi ħaġa sanitarja daqsxejn ħott.
Fis-sens hot. Fis-sens ped, imma mhux ped ħarġa mill-pakket. Ped li użata. L-użaw tagħha. Il-kelb tiegħi. Dik tiġi tfuħem għal-promenade. Għal-kelb, ovvjament, għal-kelb. Laqwa ħaġa li ġrattu dik is-sena kelb. Eżatt, għal-kelb, laqwa ħaġa ġrattu u jaqbada u jaħtafa dal-istra kelb. Jiena velini. Dil-ped daqsix ġuħalqu. Da vera ferħan isu għadu kif għamel opra kbira fejjer miexijek. Da għal-kbira s-wik buse. Jiena, bro, tiri dik il-ped, bro. Unti zeq, għasset. Għax jek kermu. Ħataqbada bidek. ħataqbada bidek. Ma nistax naqbada bidi. Le, isma, kiku stajt naqbada bidi just for the sake biex n-neħkija minnħal u kon naqbada bidi. Jaf kien jikdmek. Ja, ikdimni. Kien għattaħħelu. Darba għattaħħali ideja. Kien ġiblu idejh ped. U għamilt. Min John Off siġi miħdej l-aquarium. Sa-saddart, un-bat bdejt un-bat wara ftit. Tajt qalbu dejt għaddej mis-side streets. Imma il-hero għal-bidu ma ġitnix moħħet. U dal-kelb vera ferħan. Kulħadd taħares lejja u jara dal-kelb bid-dem niżel maħal. Għax ovvjament dal-kelb ma għadx ġifiri zomma b'mod delikat. Xej. Tajba. U darboħra kien sab. Taf meta jkollok il-ħarufa u il-lampxenk. L-adma. U tittaraħ, l-adma daqsek, għada bil-laħam xej. In-nis jitqu. Kelly. Hello dal-kelb. Għandi ħafna minnhom Mela Kelly ħansaqsi. Mela, l-Abigail ħansaqsi. Mis-simpatija għani. Għad kont verament terrorizzat. Terrorizzat. Għad kont verament terrorizzata. Ever experienced real terror. Ita Sacred Heart. Mux vera. Sacred Heart. Vera. X'isma Skola l-iskola? tal-gvern mort. Ma x'inhi Le, isma? l-ewwel mort Little Angels. Bat mort Pembroke, nsejx kien jisimha Marelli. Bat mort Sir Adrian Dingley. Okay. Sir Adrian Lingley. Cool. Mela, għad kont terrorizzata Abigail Mallija. Meta tqajt ma' Kallu. Dak huwa thinking face tija? Naħseb liktar darba. Ma nistax niftakar liktar darba li bżajt, imma darba kont bżajt, kont naħdem l-Eġittu u jien naiv u kien hemm da security Eġizzjan. U meta kont naħdem hekk kont nitbissimlu jiena. U ma kontx naf li hu dik it-tbissima tieħodha. Fem, isni ela u ħanajlek jien. Ejja, ħannurek il-pyramid. Tifem? Arja, kull-jum kon najlu, taf kif good morning, hi, u da, Għaset jifmek u suħalli. Darba kont sejra l-ura fil-kamera bil-lejl, s-slieta fil-ħodu kien miexi, għamel avanz, kif għamel avanz għatlu naw, u isu kompla, jien imbuttajtu, tlaqt nġri ġiġru għarajja, tħalt fil-kamra, sabbat kien hemm ħabibti, fetħet ħanna fil-kamra u qed imbotta mal-bib, jienu ħabibti inżommu l-bib. Kienet naqa. Mbagħad ġara. U mbagħad irnexxina nagħlqu l-bib. U l-għada miskin tħassart u ma tkeċċa. Għali skeċċa. Mela kienet pubblika dil-ħaġa, saru jafu n-nies u hekk. Ngħidilu. Ġera warajja, Carlos, f'nofs tal-lejl. Raġel ġera warajja. Da sekk, letteralment ġera warajk. Qed ngħidlek qed jipprova jidħol fil-kamra tagħna. Imma kif beda, imma letteralment. Ma naħsib. Le, ma beda jgħat bisfaltu mal-bib u hekk. Mela, u aħna min-naħa l-oħra qed nippruvaw nagħmlu. Ġifieri mhux kas kemm ħabbatu hekk dan. Lex ħabba. Le, saħħu. Saħni tu Abigail proprio. Le, għaxin Mux ek tiġi. konta li good morning, hi. U xob li forsi dak minna ħal-oħra. Kif ta' battajt? Nis normali. Kien nieqes minn kuntat ma' mara u. U jgħidlek għara, di tfajla ġbejba gustuza. Le, dik kienet natal bizza. U xob li kien iżidek kontestet wahda zem. Ma konx nafar dik kien daqsi gravi, Le, mela, għandu wahda l-kelli jena. Tlaqna. Nishtiq tajdi li fil-kontesta Matthew, imma jek mandek fil-kontesta Matthew tista tajdi li fil-kontesti oħra, right? Għadbat ritratti mqarbin. Iva. Lil-Matthew. Iva ma tantxu pjaċir bihom. U ejja, Matthew! Għaxi għajt. Zom, xieġi forsi ma jux proġibjom. Matthew! Lax la fuq l-aeroplan. Għanajdi. Imma zom, tini ċan. Għaxina minix dak l-Eġizzjan li tanta. Għandek raġun inti. Mela, zom. Nakinki. Zom, minn ħajtkellem? Kelly, tkellem, please. Jiena nemmen. Tlaqna. Li sabi izbieħ daw l-affarijiet. Jien ma rridux xibat li ritratti tiegħu. Le, xirġi koro. Naqbel. Imma Tamara għalija huma żbieħ. Anka naqbel. Però kull meta jiena ftit drabi li bat ċertu ritratti lil maħbub tiegħi,
iġibni dejjem bl-istess mod. U jgħidli, ullalla. U daqsek. U jiena, mbagħad ma tiled darbat isu ma tantx qed jinteressa ruħu. Mela Kelly, staqsi. Għatlu bej, bisma'. Kemm int ħelwa mela. Kien hemm interrogazzjoni. Għatlu għaxina meta nibgħat ċertu ritratti nistenna Mux risposta. Naqa kinki. Kinki naqa inti ma naqa taf kif Snawillek. strong, jgħid li babe, għallina daw l-affarijiet minn naħomek live mill-li tibatom li. Xidwejqa fik men. Fejn jgħala, Il-loba, il-lem loba ta' X'loba li ħekjaw l-mobile. Taf kemm kemm ritratti biżmini ta' blaħwejjet. Kridu jkunu affarijiet veri. Kridu jkunu le, ma naqbilx ma. Le, blip. Blip meta tajja. Mela ġareġa l-ħoda l-ura. Taf kemm kien hemm fi żmieni kien hemm traġit ħelu perjodu. U reġa' ħareġ tan-nisa. Forsi, ngħidu mhux daqstan deċenti, jiġru għandna l-boys. Sewwa, jiena Inti bħalla l-arrusti, biex ħatibatom il-boys. Dik il-problema, imma daw, wis probably minna mela jew għax ma baqax mal-persuna. Imita f'dak li lek. Ejwa, okej, imma jiena jekk eżempju ħekjaw l-mobile, tista' tiġri? Mela. Ma tistax kompli mija jumbat ħassar il-ritrat. Eżatt. Iva, mux le. Ma tista' tiġri vera. Imma taf kemm kien hemm nisa fi żmien. Domanda. Ejwa, lista. Tista' tkompli ma ħabbat ħassar Ma il-ritrat. fi għandi ħassar il-ritratt imbagħad. Għala le. Għalek, kun għal-qalbi għalfi għandi ħassru jien. Titkellem blasir. Għala, blasir. Bro. Mbagħad skoprejt ħaġa oħra ma bad ngħidilkom Għala, blasir. Ħanajlek, isma' kulħadd għandu il-vjażjoni tiegħu. Imma, stem. Ma jinteressax da affarijiet. Ħażin u Carlos ma jinteressaw. Eżatt, stem. Għax jisni ommu. Jisni ommu. Kemm għandek inti? Jiena 29. Ma tiġi. Mux jisek ommu, pratikament ommu. Niġi naqa taħt l-età. Enajdu kiku ommi konti Teenage mom. Eżatt imqarba ek. Xi naqa king irid ikollok? Naqa king. Mena king minni. Le king. Le, King. Matthew is not kinky. Imma naqa siba dik il-king, naqa king, ta' naqa. Sa fittixa Google, Mux minnu. Le, fittixa u siba. Ma jina ekku, għajmin personek, ma mxie ħazin naħseb. Le, ħazin, ma naqa king naħseb importanti. Kulħadd għandu. Għal eżempju, Kelly għanda king kalina t-nejn. Iva, dik It's okay, jina rajbja. Imma jasalek ritrattu, tikteb xi ħaġa naqajek. Iwa, ma. Mux ulala. Ulala ktib sewa. Imma jina. Imma xħan ikteb allura, zejli xħan ikteb. Xħan ikteb naqdek ponytail il-lejla, femtu nirgbuna mlu zibda tal-kotna iġow fil-lostja. Bro. Mux vera. Għajdi xħan ikteb. Niktib bila-romanza Trevor Zara, ektib nu niktib. Next time, nitibatlek ritrat kinki. Issa li għaddadda. Blokku delete, mela. Nitibatlek ritrat kinki. Batu għat ikteb. Anzi, saqsi sħabis ma laħwax, laħjar li nikteb. Dil-mara tijaj, namel grupp ċeda posta. ChatGPT, għadni għamur ċavej dar ritrat, kif nistan nirrispondi? Li għadġi biex tal-pro, laqbad il-kittiba ta' Malta, undaħħalom fċet waħda, kull darba, kunem Carlos Zebra. Isma, guys, għandi dar ritrat, xtaħsbu? Kif ħan filosofizza fih? Xandi jikteb? Carlos, kelli batit li dar ritrat. Kif għas li king? Mux għamur. Xkien il-mistoqsija xinti? Jek għadbata t-ritratti marbi. Jina għatma bat, eżempju. Mela, kelli jien. Sorry, Carlos, fak. Jima taċandi. Dem naqbżu l-Carlos. Aj, ma tajba kienet, Carlos. Ajwa, smada l-ħaxxej. Għadda tajba, ma nistax nużafa jenixti. Għara, guys, il-problema jadi, għandix mistoqsijiet. U it-tneri huma tajbi. Isma, wahda ħat il-ħaq tamen. Wahda ħat tamen. Għazzela tajba, għara metti xie proba jgħal. U l-meħa saqsija. Ifem. Il-keli jgħaw. Le, mux ħasaqsija il-keli. Għala.
Tajba di. Asma fejn ara l-oħra di. Għal-Kelly. Il-min nisasu, Tix taħseb, the one and only. Blem, mu tibda di, blem tibda di. Sorry, Abigail, ma di għandi. Mela, Emma l-Malija. Emma, relazzjoni long distance, tista taħdem? Anka analisu mirka titħabda. Mike dropek, Sorry, mirka. Mike drop. Titla l-levek. Le. Ma taħsib jista taħdem? Ne. All right. Natrabilaw. Le, fil-fat jina sejra. Għadha ġi tiġilu, għadha nibqem. Nibqem naħseb. Taħseb li tibqem? Jek taħdem hemm nibqa. Scoop kbir, Abigail Malija. Ara, jien konġa sejra. Għal ċertu ammont ta' żmien. Waħdek? Waħdi. Konġa pjanata. Le, għax għandi bżon challenge. Le, għanda bżon. Challenge għandek bżon. Għandi bżon. Li jisparaw lek, wek? Ħatajdinti għon Sejra l-Amerika. Eżatt, għajdinti. Għandi bżon challenges. Isu Malta għamilt dak li stajt namel. Unħoss li ħafna nisħazbu bħalek, U l-arti vera mattik xe Malta. Vera. Fem tal-għura stram da snin kolla naħdem nitallem u nikber fit-talenti għaj biex unbat spiex ta' onestament, laqas titħallas ta' xogħol, bil-kam tista' tħallas in-nies, it's a bit humiliating being an artist in Malta. Għanajlek, meta tisal ċerta ta' tibda tejja u tibda taqbizlek, Unbat ippjana. Ġemsek tħaffer, Eżatt, ippjana. Tħaffer fl-istess ħofra kbira. Le, mux ħofra kbira, ħofra vera zaħira, ħofra zaħira, fl-istess. Ġast tħaffer naqla. Kulħat fl-istess ħofra. Eżatt. Natu fuq xurxin. U l-imħabba li l-arti twaslek sa ċertu punti man bat. Konġa pjanajt li mmur, un-bat kombinazzjoni l-tqajt ma da li u mill-istess post li kont ħammur, Los Angeles. Imma long distance relationship ma naħsibx li taħdem overtime. Tipo, għalija it's too hard. Em time frame fuq, bat tittu deċizjoni. You need the physical. Yes. You know, kem għandu li bat WhatsApp, kem għandu minn ċempilla kun isma leħnek, jien irrit imunna filmi, jak irrit imunni pal-mijak, inni tħaddaħqa mijak it-nintefa fuq ħoġrok. Nammerom daw li jinnexxiela, mesti, Fisa sibsa, għaxum bat naħseb anki meta tkun il-bot. Skont fej, tkun l-Italja, forsi daw kull weekend. Anki naħseb. Taħseb li taħdim ma that's long distance. Jiena ma naħsebx li toġobni, jien. Imma skont kif il-ħaqta di relazzjoni u kol, għaxek eżempju forsi tkun ilek ħafna snin fl-imkien. U tlaqt inti forsi fuq xogħol jew hekk hemm ċans li taħdem iktar milli kieku ilek 5 xhur magħha fimxet ngħid. Skont kif tara. Li inti tajtek il-ħaq tikkonsolidajta. Eżatt, speċi, imma mbagħad ħanajlek dafla mill-aħħar kulħadd huwa uman. U inti naħseb anki jekk vera tħobba dik il-persuna, u inti tkun qiegħed magħhawek u koll ikunaw distractions u fehmt normali, aħseb wara tkun hemmhekk waħdek, ġifieri u mhux ma nmeħħilx fil-persuna fl-ebda, ma tagħmilx differenza għax jaf inti f'dak il-ħin il-ħsieb ġast taħsib wieħed jistgħidlek, ġifieri tista' tkun iktar persuna leali, fejn ta' fejn tħossok waħdek. Jinnaf jistajn għala xaħġa. U da drink ikun jħasra. Li tkun bil-Malti fottejt kollu. U fil-verità għasin waħħal, eżempju jgħidu raġel, jgħidu li raġel sewa, għasin waħħal fil-raġel kompletament sa ċertu punt, fint? Imma ovvjament mux fer fuq il-mara laqqa. Il-situazzjoni. Le, stress iżum ħafna. Kiku tajt fit-tix ta' tajt bet imorru għal-estrem li inti ma fit-tix, u ġast vera. Isma, meta jkun inti bħalomanu. Meta jkun jidher dan kun ġimgħa qabel nitlaq ma' dofi. Eżatt, mela hi. Ħadd immissjani met? Immissjak, immissjak. 3 xhur l-ewwel. Le, mux ħan immissjaw, le ħan immissjaw. Ma 12 sija flight waħdi. Xiraqt inta għamma dak issa. Kem nishtiq il-waħħal kamera zaħra fuq l-aeroplan nejdin. Kamera zaħra fuq l-aeroplan met Abigail qed vjaġġa. Kem għandek sijat? Xitnax. Crazy Wednesday, crazy week. Anyways, guys, jiena darba tanti ferma Abigail fuq xogħol. Darba tanti gustawni. Għamil parti, Gustajni. Le, mux intom, għaxina
Eżatt, il-farewell għal Carlos. Għaxina Għamil staff party għal. Għamil bachelors. Għamil bachelors. Għaxina kelli 20s, fi 20s dem mal-barranin, allora nkollu kont nsifer wahdi narom. Femtu darba tant gustawna xat nibza li tefaw neħdej il-pilot. Biex jgħidu li għara kif jaħdem. Jien nibżik tal-kieku naħseb. Le, bżajtina, nafxinu jgħak. Abigail, il-sors ta' kollu. Control freak. Allura ma ta' mandiġ kontrol il-problema. Jien għandina għamilna di. Ma l-lettara l-pilot tista' tikkontrollaħ. Letteralment toqgħodlek. Zgur. Inti taf xi tagħmel? Inti studjajt. Dik muntanja, Le. Mela, missa kenti. Jiena ġejt. Laħart nej fadlinna, ġifieri Matthew u batna l-Kelly. Araw li tagħmlu mistoqsija tal-ostra. Jiena diħa saqsija il-Matthew. Għanda waħda lik Matt, tisterax bit-bissima. Mela li l-ek ħanqabżuk. Kulli karta li li. Ma xtieq, mux ma fadalix tajbin. Laqqas. Għantik wahda. Di biss għandi. Tasal taħdem mal-partner, di tajba jistja. Wejja, ilmi ħassasja. Li għansasja għal-Kelly, mux għansasja. Eżat, ħassasja l-Kelly. Għansasja għal-Kelly. Ġad diskutenja jina u Kelly. Vera, kieku ma naħdimx ma' Matthew, għal-kem il-xoliet għana vera mandom xaqsmu ma' xurxin. U Matthew għat ma ħajaħdem fi xol tijaj. Għax inti? Għax jina terapista ta' zbuħija u ma nimmaġinax il-Matthew jaħdem fl-industrija. U jina xempju ta' zbuħija. Inti xempju ta' zbuħija. Joqdok modelli. ġili ħdim naftit fl-imkien hija fil-verità fil-ħanut taħija. Eżatt. Baru. U jgħini ħafna, pero. U kif morru ma? Tajjeb, imma għattul ma nemmiġ li għadet. Jiġi l-stress, jiġi stressful. Ħana għala, Matthew kalm ħafna. U jekk Matthew ma ħaġa jien namel 10 u dik mbagħad ħataqabbizomni u ħanispiċċa jien ngħidu ħaġġel jew xi ħaġa le. Jien ma naħdimx mal-partner tiegħi ma' Matthew. Over a long period of time. U inti Matt? Jien ma naħdimx laqqas, ma sibx tejn. L-għonet huwa tajjeb li inti taqta naqra minn mal-partner matul il-ġurnata. Ġifieri dik waħda. U tu naħseb li ma skontax mhux kulħadd l-istess, din jien mhux kulħadd huwa l-istess. Imma jien ma taqbilx għax jien bħala karatu tiegħi l-għonet jiena fuq ix-xogħol naqra differenti. Tarawni xekk, jiena naqra mhux antipatku sti, imma naqra Mux għasek, laqqas, ma nistax jgħid li imperfezzjonist. Le, u perfezzjonist ħafna u organizzat u tantu perfezzjonist li jekk irid jagħmel satej fuq biċċa xogħol biex iġibha perfetta jagħmel 3 Matthew. Imma perfezzjonist jaħdem u noqgħod fil-kamra tiegħu ġast nistennih. Għax ħossni qed intelfu. Perfezzjonist il-way tiegħi wkoll, ġifieri mux l-aħjar way, imma bazzeb jek xaħti għallimni way aktar faċ liħer naħdem fuq. Imma dak għalija f'dak l-istat huwa l-perfezzjoni tiegħi, naħseb li dak. Fad dejjem insaqsi jisma' kif nista' ndum inqas. U jien fuq ix-xogħol istija mhux antipatku, eżempju jien kont kelli ħafna xogħol differenti. Jiddependi skont kemm hu diffiċli x-xogħol għalija. Ġifieri jekk eżempju jien kont naħdem ġo skola studenti. Kont nkun tal-ostja, fimtu niċċajt tagħmel studenti hekk, imma x-xogħol kien ikun hekk, imma mat fejn kien isma' għandna rassenja meta studenti dun isma' kon nistressja ruħi għax rid nagħli kulħadd jagħtem. So ssir antipatku. Iwa, niġi antipatku. Mhux antipatku. Mhux antipatku. Perfezzjonist. Naħdem fil-Ċina, eżempju, peress li jiena m'iniex multitasking xejn. Vera, ma konx kapaċi nitkellem u naħdem. Ġvien kien ikollu. Ivjek kien fuq xogħol u fuq xogħol. Mhux ħadd inkellem. Għax jekk ħankellmek, jiena li għalli nitkellem. It's something hekk. Leisure. Ġvien qed inkellmek ta' bil-fors. Li nħobb nitkellem, jekk ħankellmek ta' bil-fors. Mhux Isma' dan huwa dan xaġa tajba tal-jett tajt. Tajjeb u le, ma xaħsbu, eżempju tkun antipatku. Le, ma ħanajlek jekk inti qed taħdem u jekk inti s-sistema tiegħek hekk. Mhix antipatija. Għandek dak il-proċess, jien għandi proċess ukoll, jien għandi proċess. Istja, imma x'milix għandu l-proċess. Mhix multitasking, ta' dik il-problema. Għax hawn min jitkellem u jaħdem illa nejra li hawn. Imma skonx tagħmel hu, I mean jien meta nikteb. Mela, ħanaqtalkom għax ħanalqu bil-mistoqsija ta' Kelly. Kelly li għandha mistoqsija għal Matthew. Mela, jien għandi karta li tajt li staqsi li trid li l-min trid.
ħassaqsik ma taħt iż-żewġa. Le, mhux hekk ħansaqsih. Matthew, nixtieq nistaqsik. X'inhi l-ikbar xewqa ta' ħajtek? Ġifieri saqsitilek bil-pulizza. Le, li tinvolvi lilek innifsek, mhux li tinvolvi lili u l-familja. Lilek innifsek. Bjad sekondi. Le, mhux li tinvolvi lili. Li tinvolvi lilek. L-ikbar xewqa ta' ħajtek. How sweet imma nistaqsitek hekk. Min ix-xertar sweet jew balla pressure żewwa? Le mhux balla pressure. Le ma naħsibx. Ma naħsibx. Matthew, l-ikbar xewqa tiegħu. X'in l-ikbar xewqa ta' ħajtek. Propri għal xewqat sewwa. Then again, mela jien tkun single, ifhem dak in egoizmu dejjem ta' single. Issa dak iż-żmien qatt għandi xewqa, u qatt għadni ġieli naqra egoist f'sens li jiena trabbejt familja fejn dejjem naħseb għal rasi. Fis-sens il-ġenituri tiegħi għenuni ħafna imma jien kollox waħdi għamilt. Allura jien anki biex tħall f'relazzjoni ma kelli ma bdiex tifhimha għax jien drajt waħdi, eżempju kelli emozzjonijiet tiegħi jien ma naqsamhomx man-nies. Għax waħdi. Laqas ma kelli? Burdati. Imma x'trabbejt hekk għax moħħi hekk għax kull darba li rrid tinfitta xi ħadd ma stajtx inħabbat sew. Vera, kienet diffiċli għax ma bdiex jifhem imma ħallija. Allura hemm dak l-egoizmu naħseb li ħajbqa' miegħi jew ma naqas ħafna ma' żmien. Mela, ix-xewqa tiegħi ta' dak iż-żmien li baqgħet miegħek. Li baqgħet miegħi, imma għax ix-xewq naħseb ix-xewqa tinbidel u tevolvi ma' żmien. Nixtieq li l-ewwel qed li ħanagħmlu din l-stand-up, dik naħseb fuqha għax jiena persuna li jekk noħlom fuq xi ħaġa ħassir bil-forsi. Xtaq tagħmel xi ħaġa tiegħek. Żgur ħassi. Tuħu 5, tuħu 10 years, tuħu 20, żgur ħassi. Dejjem xtaqta tagħmel. Bħal meta xtaqta minn missu jien. Nkun nara minn missu ngħid ħanagħmel minn missu. Vera? F'moħħi mela kont Ejja veru. Mela meta ġejt l-audition u ħtafnik ma kontx ħatamel l-audition. Eżatt. Spjegali kif ħadmet dik. Għax dalek, ta' meta ġi ħabib tiegħu jagħmel audition u dan hemm fuq wara bil-beritta Imbagħad għamilna l-audition. Imbagħad għamilna dik tkun vera kombinazzjoni. Imma kont eżempju dik l-ikbar ħolma ta' ħajtek qed inti tgħidilna li l-stand-up l-ewwel l-ewwel waħda dik li ġejja. Imma tevolvi għal xi ħaġa ikbar f'sens ta' li jien nixtieq taħdem li kolli l-pjattaforma tiegħi ta' kummedjanti tajbin bil-bajt għaw Malta. Fis-sens li it's a challenge għal comedians oħra. Li kolli x-xogħol tiegħi jkun apprezzat imma fuq skala ikbar, differenti, ġifieri anke jista' jkun internazzjonali le, imma qed tajt toħloq stil ta' comedy shows kull xahar ġifieri li eżempju nara l-bars mimlin comedy bil-bajt, qed tifhem dik hija l-ħolma tiegħi li nara online comedy tajjeb, qed tifhem imma nixtieq nikrea dil komunità ta' comedians tajbin flimkien. Flok bħalma nagħmluha Malta jiena ngħira li għax inti artist għax qed nagħmlu taħdmu flimkien. Naħdmu flimkien. U t-tieni waħda? Issa mbagħad jekk ma tgħix bus lil-bajt. Imma it-tieni waħda. It-tieni waħda hija li jiena nkun ma' Kelly sewwa fejn nkunu ovvjament ma jkunx dal-ħesil ta' ħafna stress ta' kull xahar fuq paga u żobbi. U li nkunu tajjeb mhux financially, fis-sens financially mhux set il-ġodar li qed għandna miljonarju imma li ma rix noqgħod inkwieta. Li qed ħepi għalfejn għax jekk dawk it-tnejn jkunu tajbin flimkien, waħda ħatajn l-oħra. Ġifieri jekk jien għandi di tajba, mela l-oħra ħad tkun tajba wkoll. U anke relazzjoni jekk mhux qed tinkwieta. Fis-sens mhux kollox ħajkun tajba mhux kollox tajjeb ħajġri. Imma daw jekk jaħdmu flimkien, m'għandekx trabil, fis-sens ħajnqalqu imma u naħseb għal-nistata ta'kom saret vera diffiċli del-ħaġa pereżempju tal-proprjetà u ħafna waħdek ma naħsibx li hija possibbli. Saret diffiċli ħafna mhux possibbli ma biex ixi proprjetà waħdek hija diffiċli immens. U dan huwa argument li kulħadd tiegħek. Anke bħala koppja, anke bħala koppja. U politically men jevitaw, ġifieri mhux xi jgħidu aħmar u blu, jevitaw. Kulħadd jevitaw, mhux vera, mhux fuq xi. U l-istresses li tagħmel fuq relazzjoni. Speċjalment meta tkun bħal Matthew jaħdem għal rasu. Żgur biex niklon il-bank. Stress huwa immens. Jiena li anke l-istress fuq ir-relazzjoni, li inti qed tibni relazzjoni biex tkun familja eventwalment. Imma ara kemm għandek pressure finanzjarji li mbagħad jeffettwa
il-kontentezza tal-koppja. Jena ħanaj, għarras. Għamin fi żmien kienet diffiċli, ma llum saret incredibbli. Sajna jieġab la skola u self-employed, Ne, mhux hekk. Jien ħadd fi 3 snin, kemm ħadd sekin? Ġimgħa fi 3 snin, naħdem mit-tnejn sa s-sibt il-ħadd kull jum mennu, din nies ma jifhmuhiex. Biex intella l-paga, għalfej għaż-żopp ta' proprjetà u affarijiet żbub dawn. Li fl-aħħar mill-aħħar. Mhux hekk, tara fuq Facebook tara hekk xi għandna mim YOLO, you live only once. Kif iż-żob jista' jkun? Jew ħanħallas il-dal-moran, jew you live only once. Kif il-Madonna ħanamlu għaddim? Veru. Fimt, mhux vera. Lew il-problema jekk tmur f'pajjiż ieħor il-proprjetà mhix bħal Malta. Le, forget it. Imma Malta u stressanti biex Imma Malta, guys, Malta fiha daqshekk. Ma fiha daqshekk għod il-proprjetà kollha, allura popolazzjoni kbira. Barra hemm proprjetà għoljin ta' ġifieri biex ma tħux li Malta biss ħażin. Imma il-problema nkun laki bizzej. Barra minn Malta tmur il-Greċja. Il-Greċja rajt postijiet. Appartament ix-xivilla bil-pur. U Malta nixu appartament ġixtik ma'. Santorini, ġifieri, minna hija Santorini kien dak fejn jew ċip 100,000. Tixxivilla fejn il-baħar. Imma mbagħad 200,000. imma tittara l-erja ma x'għandu. tittara l-erja l-opportunitajiet. Però fil-promenade ta' Buġibba 200,000, x'tixtri 200,000 l-ostja. 300,000. Sewwa fuq il-promenade ta' Buġibba għandna dak iż-żibel kollu hemmhekk biex nara l-Gżejjer ta' San Pawl li ħorija tekka. Għandna bidejjel fuq. Mhux vera ma. Ma tixtrix ta' ma jekk għandek il-veduta. Jekk għandek il-veduta ta' San Pawl qiegħed hekk m'għandekx ċans li. Eżatt, m'għandekx. Nofs miljum milli Kemm ħaddum tara ħadik il-veduta? Sena sentejn. Kemm ħaddum imma tara? l-Maltin anki politically men. Le, problema. Ma jarawix ta'. Fis-sens nibdew Le, żgur jarawha, ma jinjorawha. Le, ma jitkellmux fuq għax skom da mens u ma jafux ħajja. Le, jien nitħassarhom iż-żgħażagħ Ma tagħmilx differenza, fis-sens jiena l-aħmar u blu jinxalla l-mas vera, I mean, tnejn għandi ommi la u missieri lemmi. Fit-tnejn li huma qas tagħmel differenza. Taf kif? Imma dawn l-affarijiet iweġġawni f'sens ta' Uwejja, fucking bitch appartament 300,000. Uwejja, U toqba ta' ma tajx li għandek xi appartament bil-patripiju jew barra għandek naqapos. 300,000 Toqba, mhux hekk, imbagħad mhux ikollok il-ħesil fuq u da. Fehmtax inti qed tixtri appartament, I mean tgħid li orajt il-ġirien ma tafhomx, hekk bada jaf ikollok il-ħesil li bdejt laqek hekk u hekk. Jiena dik iktar tinkwietan, jiena illum sirt ninkwieta li jekk ħan nixtri appartament ġdid mibni reċentement f'dal aħħar 10 snin. Problema bid-dranat. Niddubita jekk nafdak xi xogħol. Kemm hu safe. Jien jekk ħajkolli ninvesti nerġa' ninvesti f'ġebla Maltija. Dar antika. Mhux hekk vera, u sewa tagħmel. Jiena mhux qed beżani. Mhux qed naqta. L-aħħar kumment ma' Matthew ħana jkollna tal-faġi li l-kummerċ tal-kiri u hekk li min innexxi li jidħol fih u qed jaqla lira tal-ostja ġifieri fucking cool. Imma il-problema qiegħda ejwa dud aqla lira hu baż imma m'għandix għalfejn nerdaw jien imbagħad fimx ngħidlek fis-sens anke l-fatt li eżempju ma naqbilx magħha ikkrih l-appartament joqogħdu erba' għalfejn 10. Fimt, imma għalfej. Imma għalfej, kulħadd taf. Li għal-flus, mhux problema. Flok inġibu ħalli ngħidha eżatt 10 Indjani sewwa li dawn ifqu balla flus biex ġewgħu in the first place. Fimt għax xihom xi moqra l-Malti għax hekk tiġi da xi ħaġa iddaħħulha mu. Sorry. Imma vera. Mhux vera. Tfajn 10 Indjani flimkien. Sewwa ġew għandna jiena f'reliġjon tradizzjonijiet differenti. Sewwa fim dawn ma jafux kif in il-kultura Maltija. Qed jibgħu jintegraw aħna ma tantx qed nħalluhom għax innewej jista' nitrattawhom ta' żibel ftit minnhom ukoll ġifieri dik ġa waħda mhux qed ngħid kontra l-Maltin. Le, ma flok ġibt inti 4 Indjani li huma xorta Indjani. Sewwa li fil-ħajħallsu 600 euro fix-xahar u joqogħdu 4 daw. Allura għandi fejn ikolli 10 biex naqli 1000 euro jien. Imma jekk da jiswa 600. Għalfej, ġvien nkun muqran daqsek li ndaħħal 10. Fil-negozja. Għajt id-dar ħata karri għal-ostja. Femċet, najt. Sfruttament. Flok għandek karri għalla terba għandek taħ. Le, għajna l-ura, għajna l-ura. Għalfej, biex s-sinjur, xajn li għalfej. Unafu għal il-flus saru l-għajna. Di għalli li wieħed, ħabib, mux għalli wieħed, smajt L-aħħar kumment, smajt il-Mark Lawrence jgħida, tan bżajna li għax ngħid dak il-kumment u l-frażi.
najdax minn ħexa mexa u minn ma ħexix inħexa, tant sirna nużawh. Li tant sirna nibżaw aħna bħal Mark Lawrence u qala li aħjar naħxi għax jinħan inħexa. Lek ġejna vera, ġviri aħjar infotti. Il-feeling dak imma jena ma taħsib jena, sorry, għalija jew. Karl, ħanal, ejja, ma sekonda, għaxu ġaba. Mela, jena hija ħaġa kera. Uġab l-argument. Sabba tara fuq il-mejda. Jena lija dem rajta bħala ħaġa kera u tbeddejjan il-fatt li nużaw dal-kumment jisu muxej. X'kumment? Fis-sens, minn ħexa, mexa minn maħaxi xejn minn inħexa. U ħażin in the face. Eżatt, ngħidu b'tant motek normali. It's okay. Bet inti tafx eżikkettajt. Illi mbagħad kif tista' tibda soċjetà tajba jekk inti taċċetta tajt kumment u fuq dak il-punt tajjeb ta' tajros. Grazzi ħafna. Grazzi Matthew. Guys, stenna, jekk tidu tarawh fuq YouTube u l-clips fuq TikTok, fuq Facebook u Instagram. Issa nisidu dak nazzjonalisti Mela mhux anke fi żmien nazzjonalisti. Mhux dejjem mhux kontra l-Labor dak. Ma dik ignoranza grassa. Aħna mhux nitkellmu politika. Vera ma nagħtix. Le, qed nitkellmu, kemm iddeqni dil-frażi. Mhux qed nitkellmu politika. Din hija politika. Il-politika mhux aħna u intom, il-politika jitaqbad is-suġġett tal-proprjetà u tiddiskutih dik il-politika. Mela, mhux qed nitkellmu partiġanizmu, qed nitkellmu politika soċjali li qed teffettwa l kulħadd. Speċjalment iż-żgħażagħ tal-lum. Nitkellmu fuq għax malli tipproti ftaħ ħalqek jittimbraw għax ma jaqbillhomx jisimgħu. Ejdli, meta kun ġej elezzjoni u jiġi whatever, jien qatt ma ġew. L-aħħar kumment, Jiġi fuq ħejlek inti x'tixtieq biex tivvutali. Mela Madonna. U inti tgħidlu għaliex għandi post. Daqqa 350,000. Sewwa, tagħmililk ma' mar tal-banju? Le, taqta' 150,000 minnhom. Sewwa, qegħdin familja ta' 15 aħna. Kif jiena għajdli l-ewwel wieħed li jiġi jgħidlek naħseb nagħmluha. Sorry, guys, kif għandilkom qabel qed naħdmu fuq stand-up, qed nikbu stand-up, ħajkun ħafna minn dat tip ta' affarijiet għaddej. Ħadd gost. U bil-Malti, waħdek fejn għandna nitfgħu. Vera ħadbaż taf li nħobbok, taf li imma però nħobb ħafna iktar li tfajla tiegħek Kelly. Thank you Kelly, you are beautiful. Jien nixtieq tibda tirreċta. Guys, kemm tinħabbu, nispera tibqgħu sejrinek, nispera li Jienu Abigail nħabbu Xintu Abigail. Kollha ninħabbu, kollha kemm aħna. Shiny, M3 fiha di, bħalma bdejna. Matthew, Madonna. Vera, Abigail qalet tista' tagħmel man-nies. Ismani. Sa fejna fin int m'għandekx king. Black King. Imma Good night, guys. Good night. Oħra nerġgħu ġibhom naraw fejn wasal il-king ta' Matthew verament. Naraw kien ġemm improvement. Bro, ħanikkoċjak. Ciao, thank you very much. Thank you. Illa tajba krosa. Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ron Barcelo Imperial Ram minant Hansa, Ultimate, Nokla, Customized Nation, OK Home, VCT, CMYK.